Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Tajjeb, guys, aħna qegħdin ġajna episodi ieħor għadna mhux immanetjati, però disclaimer kbira wara tal-lum hemm ċanżajli. Jiena provajt insommu. Hemm ċanżajli, Ma l-BJ sar inkontrollabbli. Ej, għandu dinja liħ, man, it's getting worse and worse, ma nafx ġifieri. Dana ħataraw skont ħabbar dan nitkellmu fuq il-karattru li ġej għal mal-guest tagħna ħa introduċu dak. U dana jiġi il-11 il-karattru, u mbagħad meta jkollok 12 il-ruħ ħdej xulxin. Taf int is-soltu mbagħad wara 12 kun hemm xi ħadd wieħed mal-12 is-soltu. Ġifieri. Ma fhimtix inti laqqas. Għażiżna l-għalma. Ma ġara xejn. Ejja mexxi. Nassumi li ħadd ma fehma jien. Dak il-punt. Dak din dan messaġġ cryptic kien. Jekk inti għandek IQ ta' coaster, jiena ma nista' nagħmel xejn, brother, jekk inti ma fimx 12 persuna ma' xulxin u ieħor żejjed minnu dak li ieħor żejjed, x'issi ma nista' nagħmellek xejn. Ismani, il-coaster ġablek leħta li roħra għandna sponsor ġdid illum. Ejja, faqalhom ibdew minn Ma nirringrazzjaw l-Sotto Zero li llum ġabinna ice creams, A to Z Electronics. Intom. Fejn għamlilkom il-highlight. All right. 1, 2, 3 għanna l-hooligan ma għanna l-lum. Sponsors. Madonna di għadem jow. Ej, jakkis. Wow, guys, all right, jow. Kif aħna l-ewwel net? Sorry ġajt ħalt fin-nofs, xejtulkom il-flow tal-episod, imma għanna visiħor. Il-bira ħana lonċjajna data oħra, l-istess show ġifiri ħajkonna San Antonio. Is-sabba tidijada, fox kiem għandu. L-istess show li għanna San Antonio, ħanerġu namluħ d-darba min Madonna. L-istess show li għamilna San Antonio issa ħanerġu namluħ għawdex, ġifiri ħajkun il-Teatru Astra Victoria Gozzo post Bellezza. ħajkun il-9th of November, is-sibt. Tickets edin available issa, tista' tisibu l-link minn buy2bacon.com. Imma insomma, komplu hemm guys, jaraw l-episode, hemm il-hooligan kemmu ikraħu Madonna. Kemmu ikraħu stija. Insomma guys, tinsewx Teatru Astra Victoria Gozzo 9th November, Buy2Bacon il-live. Bukjaw il-tickets minn buy2bacon.com, ticketmonti.com. Edin emmedin kullim kien, guys, thank you very much. Komplement tal-programm it-tajjeb. Highlights, fej! Għaxet jedu, le, zob naqra. Iblaw f-sonkom, un-bat introduce the guest, un-bat sponsors, u xek. Eżatt. Sorry, mela għandek eżak, mela, grazzi l-hooligan tal-ġi. Issa. Għale, ejja, ħallina mill-liba. Guys, għanna maħna l-lum il-hooligan! What? L-lum ġejt binnu ċali, xfidda xej intellettuali. Bdejt qabbel. Tibta ta' dik għat nafsi. Intellettuali, oriġinali bħali. U inti tħobb il-sessanali. Le, għax għallu li l-program serju da, għallu li għajart mur bxaħġa għattan nbis nuċċali. In the meantime, jina sakem tamlu l-introduction tal-program għanibda Dak fejzib. bil-breakfast li ġibtuli. Għajdilom kam għajibni kmini. Dal-ħodu, għax da l-għal nisatlu fid-disa. Fid-disa, xill-ostja tkun it-tamel. Ma skużi, id-disa ġifiri jena is-sibt mandiġ nistriħ daqxej. Eja, tistik xamilt il-bira ġifiri. Mid-sal 5 imqajjem. Għalix? Għattinti ħalik. Tajba di. Għalli għax fuq dijan irdu Għati tħolli fil-ħajja personali. Ma xalla zobbi, għalek ġejta. Nistanti il-reġija dana kessaħ. Faħulina fil-microwave. Għal-fitness stage kemmu tajjeb da. Ejja, mela tlieta tintalib Dal-ħodu xin u ġib il-karozza għalli preparali kafe b'għedda zokkur. U il-kafe speċadna laqqa stenna. Għajdilom ċempil, dejti panikja, inti ġej, u tibki. Għax inti ħanejdlek, inti għadek marajċ l-episod li għadda taħna, mux meta għamilna episod għedna kem nieħdu xogħol ħana biex nipreparaw program. PJ juħux 12 sija għal-kem naħseb li. Jo,
Jikteb u jagħmel. Jikteb u jagħmel. Aħna niltaqgħu xi 5 sigħat production hawn. Plus li nkunu ġejna u hekk ġibna n-nies, għandna l-patruni magħna llum għandna l-ewwel patrun magħna. First ever Patreon li Luke. Dik il-kamera vera affukata edha spun proset inkredibbli ostja. U Mirjana wkoll ġittarana għadha mill-biftana wkoll Proset. l-udjenza b'kollox hooligan. Thank you. Hooligan jew hooligan? Kif tħossu Hooligan. Sotto zero smani Ħanamlu sponsors ma lajreja xi telefna lira. Sotto zero. Għajtu Zat Electronics, thecasefactory.com għal custom phone cases, onlineintimates.com għal ġugarelli tal-adulti, għanna 5pointsgrowing.com u koll għal-adulti da 18 plus għal dak li huma xtedulhom ġardiniera, ġardiniera tikritikol. Minix ġardiniera twaddab ġoftira. ġejdi. Gardeners, ġardinari. Ġardinari. Dili.mt propietajiet emmek u koll, tistaw t-ċekjawom. Fire and Fork, every Wednesday kollom all you can eat meat, bis-sens Black Box Pro u koll li juħsi para naqra microphones u affarijiet aħjar minn li kellek inti f'oriġinali bħali, li by the way għanda aktar tard nuruk xi ħaġa. Imma The Barber Room raħal ġdid li għasser jibda jgrumjana u barber li. Flus inti ma nżommu. Mux ħat. Le, dan għamillu xaru tal-bliħ. Inti wieħed minn dawk jaqgħu ġifieri illi tkun pereżempju bħali jiena oħxon u najjar il-ħadd ieħor oħxon. Inti ġifieri bir-rispett kollu ta'. Nistgħu nibdew. Mor għandu biex niffilmjaw. ħad klip nġbidlu xaru bil-kom jena għamillu l-blow dryer ġifiri. Għad baqalek inti. Fadalli ta' jena sa' kemm immut zgur jibdalli. Maħafi. Jena nannu uffa ta' xarabjat. Għandek runway minn hawnhekk ikbar minn taħallu. Xandi? Runway minn hawnhekk. Għok għandek il-port? Ejja, man billi, sem billi għandek il-port. Ara, inti wieħed minn dawk. Jena aeroplani għandek, għandi, inti creators għandek. Ma da fuq il-program, da mux fuqkom. Inti wieħed minn dawk li n-nies li dejqu li zobbi li ma jaċċettawx li qed taqalhom xarhom. Għax vera jew le ħafifa xarek. Ma minn dejjem ħafifa kienetu. X'ġifieri bid-dejjem ħafifa. Dejjem no. Għatrajġi xart, xar kollu ħafif, le. Rabbis għalik. Mel intaf, iżomma, dejna n-nannu tijaj miet u miet full head of hair. Missandi kurzita, xamel wara l-imid tak xaru? Issa xej. Xej, fox kemm għandkom it-tnejn. Ejja, mexxi. Il-sit tal-fatti, starit niktiba. Ħanamlu ċara. By the way, ħanamlu ċara l-kulħadd. Jiena production ta' da show ma kellix naqsam miegħu. Jien ma kontx hawn, konti qed sikk id-dar. Dan għamluh il-PJ. Konti qed imsawwat mill-mara d-dar. It's the same thing. PJ, Spooner u JD għamluh. Ġifieri, jekk inti fl-aħħar tax-show ħajkollok bżonn tagħti xi daqqa ta' sikkina xi ħadd, jiena ma naħtix biex tkun taf. Nibdew. Fikas naddaf naqajjena. Nibdew. Jek nuża il-furketta l-emmen barra bit-tartru li fija, daqs li kien kolla qwa sikkin, għar minn taramba u tubi. Il-bejt għadda bżon t-difa, għaxet nistrim il-gess jeli ġivjeri. vera zejda. Inti peress li għadu l il-huligan. Suppost ekk n-nis jibżaw minnek, le? Jibżaw minni. Ma Ma jendrak, jela, jibżaw. Ma huligan, no. Tifem, ġivjeri. Anka sinjali fuq uċċek għandek taġliet u ekku salvaġizmu. Din. Tipo dak il-farid. Imma accident xiex kont huligan waqt loba table tennis. Le, kelli 6 snin waqajt minn ġussolari tiqa ġifiri. La, mux minn xlieda dik. Ma ridnix. Rifjot besek. Mullu reġa. Kelli namel ħafna ġid. Inklus nimlilkom naqam il-vojt ħajitkom. Iġifiri, zomnar. L-unika ħaġa li se tagħmel knaqa huligan kienet ċuċata waqajt minn ġotija ġifieri. Jista' jkun. Għax it's a good, vera, marketing tajjeb. Scarface, Montana. Eżatt, għandha 50 cents li sparawlu xi 10 darbit kemm sparawlu. Trump dak vera dak għala żobbu daqsmija kif Trump darba sparawlu, ma. U fucking gunman ignorant, bala, menti tkun ostjata biex teħdu f'widni, men ras bħal dik għaddisa tal-Madonna. ċaqlaqa rasu, Ejwa, ċaqlaqa rasu, ma kamonnu. Nammuħatina l-ħin kollu namela biex nefita l-bżiq minn ħalqek. Isma, kjamannek. Isma, għax l-lek introduċejnek bizzejt, inti uħtok
oħt il-hooligan li tispara il-rep isa machine gun. Inti għatli, inti oħtok il-hooligan. Inti oħtok, oħt il-hooligan. Nazaret għajdinna fej kont inti Jena l-bira. naħseb inti għandek bżon naqra lajnuna. Xinet l inti oħtok oħt il-hooligan li tispara rep isa machine gun. Għattajden stess. Għal naqra minnem. Spoon u għama. Tannara bieġej. Xetta, jum vera mux nifem xet jiġri jena. Kollok bżonna. Dejt inti? Fuq l-argument li, bat ma nasibx li għandi bżon. Zgur? Le, semmejt l Tista' tgħidu li xed jiġri. ħantellaw ritratt toħtu. Isbaħ mill-hooligans. Għalek għalek kollok bżon di. Isbaħ mill-hooligans gu. Le, qed nara dik il-muntanja ta' wara. Foka il-reġija. Proset, ħuli, ostja. Ma nistax nemmen li ħriġtu mill-istax sox, men, bil-rispet kollu lejk. Fejta fin ferriġna. Le, ma nafx. Forsi adottati. Vera, ntfejta, fu. Nemnek ħanejlek, ma dikx għal-fejti konvinċini, ġiviri. Ma tanx tider beyond, ħanajdu għek hooligani. Rittarani 20 senilu. Ek jisek tal-Backstreet Boys. Take that. Esma jena ġuħal dunkwe. Jena ġuħal dunkwe, inti ġili student il-sħabek id-daru u battom jipruvaw jittawlula u le. L-loħtok jittawlula. Meta jena tlaqt mid-dar, uħti kienet għada xejta tiflek zaħira. Jien ta' 17 tlaqt mid-dar. Ta' 17, keċċew kew tlaqt mid-dar. Le, tlaqt. Tal-grazzja tal-la. Ħajti minn imkien ma keċċew, ni għad-differenza tijak. 17. Dajba kien. Dajba kien. Weġġajt li qalbi di. Saħu da kif trit, jena ma Xaxiex ta' 17 tlaqt mid-dar, zon. Jien minn dejjem independenti. Għadek juħxejt il-vibe, taw ġo. Għalix. Kryptik. Aħna, inċejn mit-tifem dol-ħodu. Għatlek, minn jazzew dal-ħodu. Ġej, ħalliħ, kompli. Spun, għamil għamarkaw. Xala. Dana ma qalx. Li tkeċċejt inti. Jien m'għandix kif. Nibba kemm inti moħħok bir-revers jaħdem jew. Astja madar, inti naqqas xi ħaġa ta' dal-ħafna. Inti għajet fuq il-Latkins? Kebet libba, mela dal-ħodu għatlu bidu ta' Parkinson's. Għandek bżon xi naqqa carbohydrates biex iġiftijak biex ma fil Carbohydrates xaxet 28 pastis dal-ħodu. Sħaret il-għosta. Vera sħan, dak li Għax panikjajtuni bieħ dal-cryptic messages, ma kanċa tistani proset, ħolli għil ostja għadek sot. Tajba, sol. Zoppo tajtu ġibiri. Et niprofa nifem, għax xlaqt mid-dar ta' 17, men ta' 17. Minn dejjem kont indipendenti. Għawaj, ma fej mort, mel, kellek id-dar, għaw kellek fletti. Mortejx ma' persona. Mortejx ma' persona. Mortejx ma' persona. Mortejx ma' kienet. Le, girlfriend du. Girlfriend. Xejta barra minnaw, ġewxi seba telefona. Kella zmin dil-girlfriend, għax di kella post taħħa, u Le, ma kellix post taħħa, morna krejna. Il-flus ta' 17, men. Mi fej kont iġġib il-flus ta' 17. Kon naħdem, Finti ta' 17 ħriġt indipendenti tista' tgħid. 17 għana 18. Għajstek kieku għarnot kassola għamel bħalek Alla kien joħroġ aħjar. Għax dam jaħsibha ta' Madonna. Biex ħarġ indipendenti. Eżattu. L-ewwel darbtej ħarġ indipendenti falla blikra dak xinti tgħid. Jiena li mhux tagħmlu xejn fuq illu. Għadu jfalli. Imma ġili, għax daħx li, daħ vera xili l-vibe. Għax xejn għod se nistaqsik per eżempju jek Jek xejdulu l-vibe. Propjament. Isma, jek taħħata għaddi. Le, ma ħanaqta xejn, Issa għaddej, ħana noħroġ ċaħġa ġdida, n-nisa du ma jafux xini l-ħat li ġej. Għadam. U nistajtom ġimma ċans biex jaqtaw xini l-ħagġa ġdida. Tax għalulu għadam. Nista norik fuq għawta. ħat mur DJ fuq il-vibe. Astja, ħat uħodlu xoħlu JD. Men nista norik issa. ħat uħodlu xoħlu. Nawguralek, mur. Mur, s-sombat nejdlek l-effetti wara. Kollaterali. Il-ħagġa li intom it-nej eżat liftu xarkom, diġa ġiviri memx t-televizjiet. Da bħan, ja nisħoċnin da. Porċinel. Ġili sir ta' femma bxaħabib tijak jek li nixxilu ċekċeka l-oħtok il-sejt il-veritaj. Ovvja. Ġiviri, imma jadu l-ek ħabib tijaj, la rustaxħa,
Le, jiġifieri per eżempju. Jien għandi kol, jiena oħti. Sorry. Tajba di. Oħtok xiex. Oħti l-istess, għandi sħabi jien kol jgħidu għestja kemm gustu. Oħtok nbur maħħa jena t-nejdlek. Wow, da bxin taj, dan, minn tiġi ġal-fuq kollox jgħaddi dan. Għandek raġun. Ma nafx għalet tistaġa biex jgħajlek dan. Għandek raġun. Imma nifema kemm darba ġos. Għajt mi għaw ġabal l ħagġa li saqsini, mux xħat ixrob. X'sor ma. Uħtokor, right? Da jiswa. U franka drink, xorta, jax ma ġablix drink. Xammur issa niġi għal xieġi. Xieġi. Dan għal-flus u JD jinsa. L-unika ħagġa li jieġi bideħdak bis. Għax ħat titlif li train of thought. Għax jien kont qed naħseb xi ħbieb minti anka pereżempju x'ħadd biex ipattijilek, pereżempju xi John tal-IQ hekk. Joħroġ moħti. ċekċekielek. Jena dak iż-żmien kont impartat. Illum nafok bħala John tal-podcast. Le, stenna, jien kont impartatlu dak iż-żmien. Xed parta, Mux laħwa. Għandu uħtu John? Oh my god. Għadax għalli dal-ħodu għalli professjonali għaw ta' Zom, inti mort Abigail. Inti għetti blaħom. Mux Abigail uħtok di. Inti għatli kieku John. It-tanta għalek l-oħtok. Inti tantalu tiegħu. Le, dak iż-żmien konna jaf niftehmu mpartu. Kontu tamlu għajaw leġi. Kieku għalli. Le, mux inti għet li kontu tamlu għalek fxiltni. Staqsejtnu jien rispondejtek. Ejja, le, iġġaqat mama. That's good, all right. Da ma l-isma section COVID-25 u jew. Da ma l-ego xismu għek. Għal-min ma jafx John tal-IQ, l-lum nafuq pala John tal-IQ. Ejju, għaxak izmien u l-lum mux jek jafu. ċaħan introduċija, l-lum nafuq pala John tal-podcast jew John il-nazjonalisti patentjat. Waħda minnhom. Hija xin nifti jena ġibt qed tisemilek il-John tal-IQ, xin niftakar kien hemm feud bejnietkom. Ma kienet sabiħa dak. X'kienet sabiħa kienet. Kien hemm feud. Kien konna tnej rappers, u John kellu l-udjenza tiegħu, jiena kelli tiegħi. Kulħadd kellu n-nies tiegħu, allura jisek bla ma trid qed tifhem. Ikun hemm dik in-naqra Ma rivalry. Kiet pjanata, eżin. Jew data. Fil-drive-bys u spararu hekk ma kellek minn Amerika. Għax mbagħad jaf nispiċċa komprometti. Taħseb li tiflaħ liħ il-John imma John kwajt maqut, ġifieri imur il-ġim u hekk. Ara, illum naħseb qegħdin ngħixu f'ħajja li mhux kemm tiflaħ. Kemm taf mies. Kemm taf għax ma nafx nistaqsi. Mod lilek żgur ma nifilħekx. 128 kilo. Għax għalli Max tal-li kam tizen. Il-feud li kelkom, kontu tamlu xoqot distracks u hekk ma xulxin, pa kif jamlu tabarra. Ma kienet ċaġa pika diretta. John kien jirrepja bl-Inglis. Kien kon jirrepja bil-Malti. U dak iż-żmien kien żmien fej John kien jgħid rep bil-Malti ma jaħdimx. Tifhem. Entu qed tgħid li ħanuri kien għasibi. Nies u raw. Le, ma John, by the way, nsellim lox ħabib tijaj. Mija firmi, jow. L-lum bib ġiviri. Iktar minn mill-li jgħad mijak. Emma mar moħto. Issa ġempillun sa' ġempillun sa'. Ħasma ħanuruk dal-klip. Good luck to him, ta' l-għol ma jġuġ mijaj. Inti l-lap estafu, naturalment. Il-lostja x'tal-effects. Da jżid fil-program, vera. Għana, raqleb fuq naspun. Iġina għazmog, għek. Ġamela Balba, dak jisib toqba ta' sormi wa rekla Mexican. Eżattek, taħt il-frix, ek jita ta' tibta duħan. Fuq. Xri għandu, vera? Vanilla. Vanilla maħa. Vanilla bit-tarmak. Ġejt inti u għamilt loġi għaw Samuel. Daqqa wahda jisu irrealizzaw. Tifhem għax inti meta tidħol fl-iskejjel għalhekk tittot attent għax jisimgħu nies bħalna huma. Jekk tkun tajjeb dak li tagħmel ħajħarsu lejk hekk. U malli ħriġ dik id-diska mbagħad daqqa waħda ġiet accepted il-biċċa ta' xogħol. Issa nisma' rep tajjin. U żgur nisma' mela. Fim ċennejlek. U kulħadd issa jrida li f'daqqa waħda li isma' dejjem smajtu r-rep ta' niftakar nies backtrack jew min jaqbdu miegħi għal f'daqqa waħda issa daw ġew filosofiċi li jisimgħu l-atmosfera Alla jbierek issa u jisimgħu daw ir-rappers li ħadd qatt ma sema bihom. Ta' xed jgħid. Ġifieri da qed jgħid li qabel kien hemm Luċija u Samuel. Da ħadd ma kien jisma' jibħob da.
Ma hu malx hekk ta. Ek, Le, forsi. le. Għalih. Ejja, inti għajdilna jax tikkumment inti fuq l-imbarazz li ħriġt inti għajdilna. Le, fimni, jien neħu pjaċir kun għaw nisbħalek, għalek il-baqra timbiħ kolla jgħidu. U ommi dejjem għalt li ejn il-minu daqxej fil-bżon, għalek ġejt. Ġejt għawek. Mux għax il-karriera tijek spiċċat u għet prova t-revajvja. Rispet kollu li kum maġabrek ġdar raġel. Da ġabarni li. Għandu raġun. Għandu raġun ta' bħalissa vera. Kattini ċans. U l-zobbi. Jena maħu li għandu program. Jena ħanqabbat Kattini ċans, għasta t-tqaw. Jena ħanneħ il-production meeting minnaw. Jena ħanamel minista l-qoddim program siħna qabel mijak għala bibżobbi. Bitch. Le, ma tistax ta' mill mistoqsijiet ma tin ċans nirrispondi. Ejja, le, rispondi, tintik ċans jena. Ne, fimni. Il-nis jamluk dak li tkun. Ġifri jekk inti ma jkollokx followers, għal xej. Għal xej ta' meċa ħaġa. Le, agreed. Ġifiri, jien naħseb f'daw l-21 sena, għax ta' min jgħid li jenni 21 sena bit-tepu l-ħazin tijaj, joġbok u ma joġbokx il-hooligan, għaddu hemm. 100%. Ġifiri, tmur fejmu, household. Kamilek inti fil-karriera? 21. 21 sena ostja. Minn U għandek 2000. 20,000 followers, aħna faxar xur għanna 40,000. Fimni. Grazzja tija, jo. Kont ħanajdlek l-istess ħagġa. Kompli Grazzja tija. Le, għax jena mux dikajli, taf kemm il-radio station għaw Malta. Taf fuq kemm il-radio station indaqqu diski tijaj tal-vibe. Vera, ma da. Probabilment jibdaw daqqu issa. Għax telaq da. Eżat, probabli. Telaq, najdu telaq. Imma, fl-istess kien, da. Min kien jaf biħ qabel dan. Dal-program. Qabel bajtu bacon da. Min għatma sema vibe. Mux naqboloħ fil-ħodu fil-traffic u għek. Jena mux dikajd li bajtu bacon għandu 40,000 follower. Ġejdi Patrick kem għandu? Jien m'għandix page. Jien minix daqsek pretentious. Holy. Bħalissa fuq il-radio zgur mandu xej followers. Jien mal-hooligan ħanżom, mal-azobbi. Dana rapper, antik rapper ta' Apple his well in it, dan tista' kważi tgħid. Fred Flintstone. Inti għall-iswetu. Blenne. X'jien? Wieħed dawk blenne. Waħda minn dawk ma jen. Nitro. My Nicaraguans. Wigga. Cause I'm a white. Veri le. Xiex le, vera, u ilu Jena qiegħed hawnhekk biex inżomm ċertu kontroll għax kieku mal-ewwel episod aħna qegħdin ġoċċib. Indonajt li inti biex iżomm il-kontroll bissi xejmet tagħmel dak li qed jagħmlu biex immexxi, fucking suġġerejt li inti għal-programm li jmiss available hooligan. Qed tfallu l-klip l-oħra marru. Il-liba kemm tixbu vera. X'klip ħan nitfaw issa? Għandna Klip tal-Pitbull. Da tijaw ġifiri? Tijaw. Le dak tal-PBS. Kemm ilu da? Yo. 2004. Il-liba kemm ilu. X'qed in the house, ejja. 1, 2, 3. Il-hip hop, il-rap u l-R&B smajni kull-lingwa missa bil-Malti u minn għandi il-hooligan. Ixaru kaza minu da? Jien dak li fi nisit. Issa waqqaf. Twaqqaf. Għaxan għoddu naraw kollu. Asma, mux għedin biex Jisib tekadu l-bicċa toħti, kem kienet għada zaħira, ġem moħti fieda. Naflaqat marajtu kollu, inti għajmin. Mandiċ għalfej. Ejt il-verita, Ta' DJ tajjeb ta' jafxet Kien DJ tajjeb. Kien DJ tajjeb. Isma, di tal-vibe u l-vibe u mux vibe u radio. Għamil ta' fl-episodju li jmiss, jek ġej xie episodju iħor. Toqti bra fox kem għandek, mullek mal-mara. Xitmur li? Isma. Jina għadni. Isma, xijaf. Ejt il-verita. Ma lajċ om ta' xej dal-għu. Iba tara dal-klip. Tħaqqek wahda ġoħali. Jatini għad. Ma neħinu ċali. Le, mux xabbissek. Mux jek indonajt f'dik il-konsent li ħat firma issa f'nofs il-programm, għax id-dijaq li zobbi ħat firma fl-aħħar. Ma nistawx namlu physical contact. Vera. Aparti wara. Imma ejt il-verita.
Vojt kont. Jien? Ja. Taħseb? Ejja, kont Ma tistax toġob il-kulħadd. Le, ma dak Forsi iż-żmien- inti taħseb. ma dak iż-żmien, anke dik it-tracksuit. Ftitelu foħrajn. Dak iż-żmien kienet moda. Dik id-Drexos, kulħadd kellu bħala l-lum il-dawk saru piġami u biex tisboħ id-dar bihom. Waqafem, kulħadd kellu bħala. Għalhekk jiena bqajta kulħadd. Madonna, ostja. Asostingat, ostja. Le, xostinga. Bħala kellu kulħadd laqas ostingat, tqabbel, bro. Ej, għandek futur f'xaġora, laq xej ta' qabel. Oriġinali bħal kulħadd, proset. Nixtin kuna fit-talenti Jgħidulu tiegħek. oxymoron, jgħidulu dak oriġinali bħal Nistax kulħadd. darba niġi program namlu ħina u int. Lilu. Ujja, mux problema. Le, ma nġiġ, natuni fucking break. Isma, għanna klip oħra. Għanna klip oħra, isma di, għax inti gdibt l-ewel. Xi klip hemm? Dak ma' unis, għajjurin Messom jistru jgħidu li huma Maltin Ma reħriġ l-ewwel diska qalu li kopjajtom Ma kien veru xej, b'sidi sfidajtom Oriġinali bħali, esma. Ħalla volja ġara ġara xorta nibqa' nammiraħu Jekk jagħmel sidin kull ewwel wieħed li nixtrieħ Għax jekk għandu kontrija, jien m'għandi xejn kontrija Jalla dawk li qalu li ma nasal imkien Ara naqra jien, fuq meqent naħli żmien Ir-risposta ħadduha wasalt fejn rid fil-flus Min hemm dawk ukoll li jikkritikaw Nispara li bħalissa qegħdin jismawni Imnalla li ġo Malta għanna ċensura X'li kieku m'għandniex nobżu il-ħdura Di fuq John, bil-fors. Naħlif fuq daw tajnejja. Mela, Or just speaking in general. Mela, minuta. loħtok. Il-lalla Xili di l-oħti dak iż-żmien. iż-żmien. Kiku xili l-oħti dak iż-żmien. Probabilment għadu l-ħabsa l-lum. Taf kem kella 11 sena. Għaddek raġun. Maġit nixmok. Dan il-raġel professjonali li għamel studju kbir fuq qabel ġejtaw, taf kem ilu ideja li Jew xejt li Zob. għilu, għada minnu. Le. Dal-fjut kollu, dal-tobżo, il-ħdura. Isma. Kontettajt, Mela, jekk just in case ma kontux tafu, kienu kantant partikolari. Illum madux maħna, jgħal ma nsemmuħx. Ok. U kien qal li għal-kem jien għandi talent tajjeb tal-hip-hop u kien l-ewwel kantant li uża rap bil-Malti. Sena n-mulor termina. Għax jiena l-ewwel song li ħriġt ma kienx ħafna bħal dal-ignorant għadejja, b'rispett lejn l-ignoranti. Kienu jaħsbu li oriġinali bħalja l-ewwel track tiegħi. Propja kienet Maltama. Maltama dak iż-żmien meta tifaħħa fuq radio Alfi Fabri. Malta bax iż-żob. Maltama. Malta-tama. Cryptic. Le, meta tifaħħa l-ewwel darba fuq radio, qatt ma kien instemma kien għadu l-bidu Eminem. U kien hemm My Name Is dak iż-żmien. U Alfi Fabri ddeċida li jitfa' is-song tiegħi on radio u kienet splodit minn hemmhekk bida l-hooligan propja. Oriġinali bħali ġiet wara. Għax wara Maltama li splodit u tħanna l-istudio biex nirrekordjaw l-album, ħareġ dak il-kantant u qal li kienu l-ewwel wieħed li daħħal rap bil-Malti f'song. Is-sensation kien jisimha. Ma dak kien rapper, ma kienx. rapper, imma kien għamel song minn tiegħu minn ħafna li kellu. ġas qabad U iparla daħħal malajr. bida jaġġel. Eżatt. Ma meta tgħid splod, ħadd ma jaf biha Malta ta' ma xi żob men. Ma fuq radio forsi marra tajba dak il-ħin. Dak iż-żmien kienet tgħaddi minn fejn tgħaddi karozzi bis-sound għaddejn dak iż-żmien kienet trend ta' subwoofer fil-bagol. Daqs enigma għandna, Return of Innocence. Nisbtat jgħajli enigma ta' dawk tal-biża li għamlu fuq il-Malti. Le, enigma ma tiftakarx dik. Kiena moħra ma. Dak meta nġiba jekk nagħmel. Għana bad għadam jgħak ġivri iktar id-dum tajtija, mill-dum mux ġiba. To be fair, mandekx id-deja għal-flow tijaj, xinu? Tista tajdi jgħak trid ta' Ejjaj, il-flow. U da. Da, ej! Da, għazek, waslit l-għasafija. Tafaj xiexjena, ismani, tafaj xiexjena. Ed ninsaqsik fuq John. Ed ninsaqsik fuq John, u ekka xina. Jien John u kol, ta' Ejwa naf. Imma emmet nistaqsik fuq John Malija. Għax jien naħseb li
kontu ta' xanka meta kien mux għax il-samux ta' ma meta kien zaħirek bxarot fejlek kien gustus. Għadu, s-sissa, lajdirek fiħtifel. Anka qabel pala Mandix il-gostiti għak li nistaw għaj kemmu gustus. Kontejra li. Jista' jkun. ċempilla l-oħtok saqsijak xie xejja. Ma nistaw mela ċempilla. Ċempilla, nejdret. Nara, għed, ġaddi kol situazzjon nejdlek li ġommar moħtu. U mux ovvja li le. Battelom, bat rispondina s-rakkar tal-programma. Mux ċempilla s-salaj. ċempilla live mela. Ma għedek ġlati rispondini, ġedam sifra. ċempilla video kol. Kemm antipatku. Ejja, nisma. Esat, proset. Itfaw mal-mikrofon. Mux ħad rispondini. Ma taħmlekx daqsek, Kostja? Msifra. ħanajdlek x'tagħmel. John imsifer ukoll. Ħażinek marġon, għaxem ommi, oħti, u l-arus taħħa. Ejja, dak jekk preferjom dak group activities jagħmel. Mux ħad rispondini. Dak għazada. Għajxej, niprofaw l-aktar tard. Mlalla tax jofkont najdilha. Jekk edha ma' John. Xinu? Jekk vera edha ma' John, 5 minuti joħra tista' ċempilla. Probabli tkun l-estiet. L-estiet jaw. Probabli għalek. U kif inti da sekk informat fuq l-irġil x'kien l-estu ma l-estu. John nafu sewjen. Mort ma' John. Da taħħa. Darba, ismari, darba. Stenna li l-ek ta' taħħili. Nitkalmu fuq il-nisa, darba niftakrek kont tagħmel gig Los inti u ġiet waħda fuq l-istage u għatlek xaġa fuq id-nejk. Mux ħat iftakar, imma jena niftakara ċara. Imma ek kellek reazzjoni heavy dak il-ħin. Heavy tipo? Heavy tipo, l-ostjo, ma nafx għalt. Xkienu jedu, le, ma kien għatlek xaġa gra. Xkienu jedu l-ek il-nis, għax let's face it, da kienu wadbu l-setta taħta għanna u ek għalt li. Vera, għala namel li kellemna groupies dak iż-żmien. Darba kellu wieħed. Kellek wieħed, Madonna. Għal-sitta taħt. Għawret. Raġel. Le. Għal-sitta taħt, jiġi maskili, raġel, għal-sitta taħt. Penti. U konti għad nistan semmi il-post. Mela. Konti għad dak żmien il-bambu. Lolla. U kienem kmin is-sejrs bħal-Commander J għetido u kien kunem ħafna hype u għek. U vera kien jwadbu li daw li sitta taħt. U kien minnom mer, mux bitċaj, naqbot wieħed pa' speċi biex najdata minnu biex nkun nafta minnu, u ma li sejjerek. Mux bitċajt minn. Kem kien imriħat inten emmek fejam l-kafe da? Ek. Rista, emmek ġifiri stajni Ja, u f'dik l-istess gig, kontet nieħu drink mal-bar, unġiet għada. Konti għat ma tfajla dak iż-żmien, kienet emmi għaj, inselmila. Uġiet għalt l-fermali. U ġifiri, qabel konna nfermaw fuq kollox, anka fuq banknotes u għek. Eżat. Għattila fejjena, għalt li u dakin stenna. Stenna. Battek. Xie battila z-zejza? Tazza li għanti xrok minna. Għankun xert! Dan educational, għankun xert! Għamilt niftakar, eżat xetna ġifiri, isman bil-forsa minni jek trid. U l-ewel, peress li kienet isħan u għek, għamiltilek. Zlaqtila. Biex ma l-linka tiġi. Eżat, proset. Fastax kienet naqsoftek. Biex il-bajro ma toqċ. Xizlaq, U pinġejtila hooligan, mux iffirmajtila. Pinġejtilek bil-mur. Graffiti. Ħadd il-ħin. Mux darba bieġra, taġi, remind you. Għatwat bulek xie pentizek bid-dem u Dali għatlek li kien jintent. Kellu ped dostja. Kellu bil-ped, dekim weħel miegħu. Kem għandek fetixi strambi? Ma nafx hekk, Għax għetnaraw jitċaqla u. Madonna riħat intenek. U x'tagħmel bihom daw il-panties umbat? Daru nil-bisom bħal David Beckham. Tifrejm jom, Tifrejm jom, ma tifrejm jax jien għandi flok ta' Brazil ta' Kafur firmat. Ta' kaden dildu mal-ħajt. Penti ta' mara għamat ma' dendlux jew. Jena differenza. Jekk ikollok il-flok ta' Kafur ġa frame ikun jiswa ħafna iktar mill-frame. Jekk tagħmel għal sitta taħt ta' da ġa frame
Probabilment Għadma ittom dak fuq il-dak. flus kbar biex tagħmel Ek il-frame. jinżillek il-prezz tad-dar, depreciation, ġifieri tgħix kemm jinżillek. Għamlu li l-host tal-horn. L-insurance jiġi jaħxik, ġifieri il-premium tal-insurance titlalek. Jena asmani. Titla fl-insurance. Jena ħanoqot punching bag, ma importax sampattilkom wara. Not a problem at all. Kemmu, isma, kemmu l-body count tiegħek? Din saqsuha, l-ġilli intom tkunu minn għalikom. Body count. I lost count. You lost count. Pero ismani. Ara, la nistgħu nitkellmu open. Jinħobb ħafna nieħu TMT. TMT. Tella mit-tank. Dak it-tipek. Għax aħna ħafna tipo. I like to SPDN. SPDN. Sitting pretty doing nothing. Sitting pretty doing nothing. Joddu. Dak jiġi body count jek ma takxix. I would consider a blowjob. ħafna. U ta' nis li qtilt. Xej. Nis li waqajt fil-fizzju ta' droga. Waqajt, nistanajlek kem ħriġt. Ħriġt ħafna vera. ħafna, jien kont għamil żmien mur Caritas. Ġeja għadda, basta dinix il-peppi ġibna l-hooligan. Le, ma jena, tinsiex jena kelli songs, kella songs pal naf li jint daqxej, inti stiden in-nies u ma tkun taf xej dwarom. Inti laqwa li tistiden il-ġad u jġbidlek naqra views. Għalli ġib 4 sponsors, ġaġa fil-but, peress li bħalissa jobless. Mela, għandi 40,000 followers li dinti l-21 biex ġib l-followers tijaw ta' ben sens ħafna. Għaxit il-followers dawk li segwugu. Le, ma songs pal tin Eric, namlu mod dik tibta fuq t-nejn minn nis li mitu Bodi. U eventually kien hemm xi żewġ songs oħra relatati ma' suġġett. Kienu jisliduni postijiet u kont nagħmel workshops u hekk ma' dawn in-nies u għadhom salluni fil-messaġġi, ġifieri dan iswed fuq l-abjett nista' norik li jgħidu li thanks to you. Toġobni dik il-ħaġa, jien nħobb nieħu bażi, nħobb nieħu pjaċir. Nagħmlu għad jien impejjeb. Impejjeb jiena. Sigaretti impejjeb, pero jekk ikolli tifel, mux ħanajlu isma pejjeb għax tajbin. Naf li huma żiena mux ħanajlu ħudhom. Allora meta tgħaddi messaġġ f'song jiena kull meta nikteb lyrics għandi xi 80 disk għallum il-ġurnata. Ma noqgħodx naħseb xi joġob li biss nara kif ħanolqot in-nies hemm barra. Għandek diski biex in-nies jiqfu jieħdu l-junk food għax fil-kast ħalili. Għax vera non repeat. Isni qed ngħid in-nies fuq ix-xahar ma nistax jinħobb ħafna mill-postijiet li mmur nispiċċa niekol junk food għax inkanta tard u hekk. Eżatt, le. Qabel inkanta ma nikolx. Naqqas jiena għandi l-ebda tip ta' inspiration imkien, Ejjed vera ħażin. Għandi grazzi għamjek jiena. Għala. Ara, jen to be fair il-lum qed tikkomparani ma da ġifieri the bar. It's very low. It's very low. Isma, il-body count toħtok, kemmu? Alla rġajna. Ismani, mhux għal xi ħaġa. Peress li inti għadek qed taħseb li fil-bidu tal-programm smajtkom tajdu li sissa għadkom ma waqfukomx u għadkom arrestawkomx. U diġa qed taħseb li ma tantx ħajkollok nies li jiġu dal-programm, prova sliden lila u staqsi lila. Tajt għandek il-ġaħat tiegħu. Il-body count toħtok apparti John. Antoni. U nispera, fimni, ma ħaġa iktar ma ħaġa xi 15 sena. Nispera li tektika naqra. Għandi feeling li jiva jenna. Kemm minn taħseb, kemm minn sħabek? Tajlix fuq terġajtax, vera ngħidlek m'għandek xi tajt men. Mhux hekk qiegħda vera tngħidlek jien ma kellix naqsam għalej qultilek nassigurak kieku kellix naqsam jien allum kienet tmur ħafna iktar differenti l-biċċa tax-xogħol. Dali jixtieq ikollox jaqsam moħħti. Moħħtok biss sostjejlu jibża jiflertja magħha. Qed jiflertja magħha through you. Apparently milli qed jiġri. Għamilna production meeting. Fuqtok. Grazzi tal-istudentuni. Le, ma bir-rispett torta PJ. Sek, tafaħħa, farfar. Għax kif jiena kont insej l-lost. Għax jiena onestament jien kont insej tal-oħtok, ġifieri għalajt kien hemm. Inti kif qed tinġi l-oħti sandek bejżajja.
Imma xindaħal il-PJ, il-hooligan ġej, il-hooligan, l-ostar oħtu, Eja PJ, eja PJ. Għara għeddib. Nessija Ma ta'. jaħdibx dak il-mikrofon, ma tistabax biex. Grazzi tal-informazzjoni, CLB. Issa nirraġaw l-kontijiet wara jena. Isma, għax irid break, għafżana mbarra, l-neħdu break fil-nofs. Nasab għati għajtek, jien għedha bijax ma jafxħaj għati għaj. Le, qabel il-break, ġilek xejt il-xaħat u ktibt diska fuqa, jew fuqu. Kelli f'moħħi, Eh. int għajt ma dil-persuna. Konti għat ma bar. Jiena ġeja fuq ġeja l-istorja. Le, bis-serjetat jgħid. Għarajt, għax ġej ma Għatawa di ta' ġet jaqta' minn dem jaxxi l-vibe kull fejkun. Mela. Le, konti għad ma dal-bar u kienem persuna wahida mara tfajla li tizar minni ek u kienet gustuża men. U di rajta tħaris id-daħqit li battila drinka, ċettat u morħdeja. U eventualment ħriġt sexy. Diska jisima sexy. Diska jisima sexy. Sexy. Daqseg bis. Mimma l-barin light fuq ġejt, għat ma smajta. Fuqek ġejt? Mimma l-barin light fuq ġejt kellimtek straight u wint complete, offrejt lek drink inta ċettajt mattin u jħed kon ġamma l-ħajt. Dejt risa lek dawarti dejk, dak il-ħin ħarist fajnejk, ma konċet nixrob xalek, imma tijak doqtu minn fuq xuftejk. Jiena ġas kull ma għamilt, tajba, veri, jiena ġas kull, jiena għal-rap diffiċli, have to digest it, imma jiena kull ma smajt. Fuqek ġejt, tajtek straight. Jiena dawk iġiġti klim reġistrajt, ġejt straight. U madonna nkwetajtni, holy, nkwetajtni. Fili għamilta, it was about the situation. Eżatt, eskalat. Arrive to places with her, wasalt maħħa ġivi. Song, spiċċajta ek, rqadna flimkien, u omna flimkien, u dan li rajtien. Maraħdejja tħares lejja, b'nifs ħelu ħelu ġawdnejja, 80% nittiena, 90% jiena, 100% rwina, sabbet il-ħob sal-snina. Esma, ġviri, inti ma tixtef Fela, le, ma nittin mil-gbar da. Issa, zomnaqra, issa t-tisimaw id-darreppa dej, issa ħaneħdu break zaħir. Ma nistana qabel il-break najdi, għax ninsija mbaħt, wara. Mela fil-bidu, sirt naf dwar dal-program minn nis. U għaluli, Xi programmu tas-set? Da. Sorry, ma nafx. Isser, da vera ġibni ħazin, men. U mux program, bizzom ta' program, da podcast. Podcast, mela, sirna f'dan il-podcast minn nis. U għaluli kont mal-mara, daw jħet raġel l-antika. U għalli kont mal-mara bdejt nistħi kemmu ma nittinin. U xin għalli jek, ħajjarni biex nisimaw. Il-kelma nittinin ħajjarni. U eventualment bdejt nismaw u xieħut mill-mistidnin joġbuni li kelkom. Anyway, għal Deniset najtu. Denis Dalton, toġobni, toġobni, dik kont maħħa fuq il-panel ta' Xarabank, fil-bidu ma konx naf minni. L-imlocker room kontu. Xta' najdlek, għaw. Dik għanda panel, wis, dik għanda panel. Mela kontet nirreferi għal għafajin, imma xorta ma fjada għanu. Kollar ġil kontu fuq il-panel għax dik tiġi panel beater inkella. Ejja, horn. Għamillu wahda. ħajjarni, xin smajt il-kelma nittenin u mqarbin. U bdejt nisimaw. U għaddan jek xi darba jislidnuni, zgur immur, zgur. Għaxin daw l-affarijiet jien nitin. Ma mux xaħġa li s-sigrit ta' Fatima da, jien imqareb. Uħtok nitin. Ma after all, natura. Jena aħna nemnu. Għaset di kalkula. Kelmina u inti, bro. It-fili l-spun wahda. Xoħtok. Aħna. Inta għandek uħtok. Kif għaddix għaddi. Għandek mami. You're welcome il-tamilli wahda. Mami. Mommi għand 74, ġveri good luck. Aħjar, mażomx.
Daka, xkont sanajt, għalax fejkon. Ta' nittinin li għanniġi zgur. Aħna nemnu li. Edin serin daqsek tajja pax kullħat. Ma kien hemm bżonn xaġek. Kullħat għandu naqqa nittinizmu ġewwa jassa missieri nirriħ l-affarijiet, jgħid li le. U għallet naħseb il-mami jiena 4 tfal. Bil-stork ġew bħal damba. Edin 4. Tlifna wieħed jaħasra. Kellhom xi miskali. Tajġej, please. Fottiex dal-moment. L-ewwel semma nannu ħotlu fox nannu. U issa tissemmi l-ħu. Kullħin kollu da biex jistama vittma. Naf ħafna nisek. Imma Max West. Sibt ruħi waħdi ma kelli l-ħat. Il-punt huwa kulħadd nittin, kulħadd iddaħlu. Jekk mara, sinjura. Mhux kulħadd iddaħlu għaw minni qalaw. Tajjeb ukoll, sinjura. Jekk inti tmur il-quddis filgħodu u tmur id-dar tagħmel il-froġa l-familja, jinżulek il-4 tfal il-5 biex jieħduha, kun naf li daka frott in-nittinizmu u l-liba tar-raġel tiegħek ġew. Dana daħħala ġo fik u imlik minn fuq s'isfel liba. Issa minflok jien qed ngħidlek għax għamiltu love jew l-intercourse. Qed inkun iktar Jew il-proċess. Il-proċess. Tfal. Huwa nittienu. Le, dan għamlek liba. TMT? Tella mit-tank. Nal-ġimma fuq xaraban. Aħna ħadna l-ġelat u l-gest sal-lejni u maħarsu lejni. Thank you PJ, grazzi. Da xie blos. Taj, xinu dak il-ġelata? Ma nafx bl-smekkot. Mela ħna morna ħadna naqqa ġelati jew hekk għandna break, pepna xi seba' mid-dumurir u issa ħadħalna għal appartament hemm xi klip. Sponsor ukoll dak. U hija mix-xorta għal batijilhom. Balhom. Nitfaw l-klip. Jiena dak klip ma nafx x'inhu once again għax bis-serja kollha, ħana x'inhu ġej. Qas interessak li ġejt jiena. I mean, tagħmilha kontra qalbek illum. La, le, dan l-affarijiet mhux hekk jiġru, jien għamilt il-homework tiegħi. Nittimjaw kontri. Imma ma stajtx nagħmel l-affarijiet jiena, ġifieri ejja mexxu ejja. Mexxi. Ġawek tiegħu. Moment ta' skid. Wait. Tawa ġej. Waħda mill-favoriti di, Dik Rasi Randan. Wieħed, 2, 3, tlaqna kbir mulej, tina dak li ħaqna, mis-semma l-isfel kollha midinbin, u ttejtilna triqintu spiċċajna mitlufin. Kifra, fl-istess ħin sabiħa tentazzjoni, jgħini jenta x'ninsab mit-fuq taħt pressjoni. Jina ismani. Jew int ħadd maqda li diw. Le. Int vera għandek għalija. Iwa, ħanti kien number toħti. Ħbieb issa. Ħbiebek. Għanfemek xinti. Jina najdlek jek taqbat id-death metal bija dik il-vuċi. Vera kellek. Għada minn vuċi, ma kellekx dil-vuċi, diġ ġara biddilt il-sound card. Le, ismani. Hemm mod u mod kif tirrepja u kif titkellem, mod jekk jiena nkun irrabjat. Għawek għanna il-wieħed membru tal- Club Murder. Vera, għakollu suċċess dik il-vuċi. Tal-bliħ, men. Club Murder, band tal-bliħ. Isma, u membru minna. Nafu tal. Ejja, le, ma nafx. Isma, il-tet taħseb li għatem fuq u inti bista f'kollox. Għax jinħsib li inti minna li hip hop bis jeżisti. Le, jina dek ma tafx kemm inħobb kull ġeneru ta' mużika. Ġifieri mill-80s, 60s, kollox. Għax illum jekk tisimgħu ħafna mir-replet joħroġ, qed imur ħafna user songs antiki. Issa bl-istess argument li għalli hu. Ħudini Eminem li tipprova tagħmel. Le, eżma. F'dak il-każ kieku niġu għall-istess argument. Stajtat li DMX għax dak. What? Le, imma dak bħal meta tkun inti fin-natural tiegħek tkun qed titkellem ma' xi ħadd u tkun qed relaxek kif qegħdin aħna qed nitkellem hekk, imma kieku da jqabbiż li los palissa. Naqqal ma tqabbiż li tagħmlu iktar rabjat. Dumurir. Katar. Eżatt. Sigaret tal-farfet. Marlboro. Imma ġara kif għax inti dejted inna u ġejt fuq u mort mal-bar u qomt magħha. F'daqqa waħda issa mullej li inti fismewi. Isma. Kemm għandi l-kwit. Imma tħallat il-ħasma. X'għandu x'jaqsam minn song għall-oħra. F'daqqa waħda sirna għal
Għaddisin. Jena fil-song għek najd, jien suġġett tal-izbal, ek ġejt maħluq, nishtiq nikdem il-sini u nżom ħal-imalu. U allura dejt jena, jekk inti bdejt tgħid meta titkellem normali, titkellem hekk. Meta tirrab, għalli x'għamillek il-mulej aħba Ismani, probabilment din hija song oħra li inti ma smajtx u qed tikkritika mingħajr ma smajt l-argument warajha. Din hija il-mod kif jiena nitlob u issa tiġġenni nitkellem hekk. Qed tifhem. Għandkom ġiżikkina għalih. Ara ma jmux jasbu li għandi xaħġa li jħta. Le, ma nħobbu. Għandu jtini bil-Malti u għahja ninżelbi. Da omli, ma da għek. Omlu? Omli għal. Umli. Mux omli. Fej. Leba kemmi bast, titneħi. L-lost, jenġon il-program. Fil-bidu. Kem ta'med dik? Kem ta'med? Nissis, asli kiku ħalli jem, mux zobt t-tamel. Le, ma ħana jkellem il-sotto zero, nżidu l-prem. Għadna ħbibu. Ejja, mela, isma, għannu rika xissa mux għan iqpaw ħbibni. Mela, nirringrazzjawkom. Mela bħalta Freddy di l-gbiradu ġej. Permettili, għax di nirringrazzawkom ta' support li tajtuna dawn l-episodji kollha li għaddew. It was a good ride? It was a very good ride. Ma spiċċa. Jiena naħseb li wara dak li ħatara. Għax aħna. Oh my God. Aħna lek ġabni lek da bisqasinik dwar il-reġjon u għall-amulej. Ma tajlix li sibtu xporti għajta. Aħna morna. Kważi viċin, aħna morna. Oh my God. Believe me, jek il-ċandru l-porn tijak iktar wert, naħseb mill-ċandru da. Aħna morna. Klib dati għaj. Satara, aħna morna. Mal-għali naqra, tikber 43 għafittini ġattak tal-qalb nibqalkom. ħanajlek, aħna morna. Għara kif tmorru viral. Aħna morna qrib il-mulej. Morna nkellmu n-nies tal-mulej. U kienem xaħat li kellu xjaqsam għandu storja miegħek. U ħanaraw. Kemm il-darbit ngħidlek Spencer, il-krema ma dawra tal-bezzun, mhux f'nofs il-bezzun. Tittoqna attent, Inkella jinfejsa nisfaġġismi biex intoqsir. U kif għatlek Spencer, bħala penitenza għandek 3 femmarijiet li biss għal 6 taħt abjad f'kantuniera u doggy style u l-bambin jaffirlek fratta saliba, skużawni, sinjuri, ma kontet nati l-eżerċizzi li l-Spencer tafu intom daw it-tfal mala jiddejqu. Ġili tanti id-deja li għaskun nistandaħħal bajro, aħseb wara il-pon! Ġej il-pon, Spencer! Isa! Kif tabillu l-fraben meta jtik il-pon? Bravo, Spencer, bravo! Issa nisprella milt il-homework sew, għax inkella terġa' jkollok punti iktar mill-Malta fil-Eurovision. Mo kemm hu ħellu da Spencer, jieħu wara missieru. Eżin l-ewwel jieħdu missieru, mbagħad jieħdu dont ma ġejt ta' wara talaqni l-ħuligan, mela mbagħad sibt lil Spencer. Mi fuq Tinder. Vera ndor fejn ringrazzjani l-ħuligan. Kulħadd jaf li kien qabad triq ħażina. Baxxajt l-GPS bil-bajt u reġa' saba. Nammetti. Wara li talaqni Jones tila mill-żmien ħażin ħafna. Għabditni depression boss immerra. Titarani jisnibla ħniġuġol skejl primarju u ditrini. Johnston, għalfejn tlaqni mux kem għandek. Għazħa għandi kif xrajt l kejk għal-parti tal-proġett. Imsaħ naqra għalbi għara. Il-lost għadna nitkelmu fuq il-ħuligan, isma hi, jimma ġejt biex noqgħod nitkellem fuq relazzjoni passati tiegħi, qalbi Spencer ma jieħux pjaċir jisma' fuq il-ħuligan, tweġġalu qalbu x'veru weġġalek qalbek toqgħod tisma' fuq il-ħuligan qalbi. Qed tara, għalek ilwa tara, jiena l-ħuligan ħaġa waħda għandu x'ngħidlu. Qalbi sabiħ tiegħi darba kellek xi ħaġa tajba u ddeċidejt partata mal-pubertà, egoist. Issa biex ħadd ieħor jaħsillek li s-sitta taħt għax tant jien moħħni biex naħsel ta' Spencer. Jien uffiċjalment nixtieq ngħidilkom proset tal-li wasalna sawek. Ma deċ taqsam ma dan. Jiena ħakon Għajdli ma kellekx taqsam ma dan. Ma għajdli li ma kellekx taqsam ma dan. Għala kemm qed jgħidu kollu jien mill-bidu sal-aħħar. Besta, jiena ma kellix taqsam xejn ma program. Dina milta jena u proud. Niftakru l-dak jien. Xabil. Tiftakru l-dak? Dak miskin. Edit jajtu jienu. Edit jajtu iwa, bablu l-pij. Xiexinu? Għall-infern. Għall-infern ifraben? Tafala. Tafala.
Għax warajja f'di d-dinja ma baqax miexi tajjeb. Warajk u dinja. Le, tajba, proset il-PJ, di by far l-iktar skid deri. Nistajlu, grazzi il-PJ. Mela, bil-qad Grazzi kollha, PJ, ta' komplizit mal-kont. Għal darba għal da ma ħanajdlu xej. Jien ma kellix naqsam fija. Jiena vera ma kellix Dik naqsam. vera, Jien vera ma nafej kienx kollu xjaqsamu. Dakka konna dinaw, Ma frabent. Niftakru fantozzi. Tħobbu. Kingu, Kemm Paolo għandhom? Villaggio. 38, 39. Niftakru sew. Imma inti vera ma Super natax. fantozzi. Tara Kontru tutti, inkolla għandi Sekondo s-kollu. traġiko, kolla niftakarom. Jien anka l-karattri l-oħra, vera il-karattri huwa meta kien jagħmel karattri oħra. Fellini. Attor kbir naqblu. Il-frakkja Attor u hekk. kbir, Attor kbir. Frakkja kontru Dracula. Iwa, imma xorta fantozzi kien ikun frakkja. Fellini l-istess. Eżatt, Fellini. Ma Fellini, eżatt. Ma xorta kien jgħadżel mija, ma l-istess bin-noċċali, hekk. Dan aħna nifilmjaw daw konna dinaw ta' allura kien hemm PJ, jiena bil-script bidejjat nisma' PJ la PJ di tgħidi xek. Di tgħidi xek, di ħanajdek flok tifel ta' 8 persuna. Għax ma nistax ikoblu sejri dek, vera, it-trim jgħidlu ma mbagħad pereżempju tal-pont għamlilu nom ġoħlu nom. Il-kremuża. Isma. Aħna Baqa kiesa il-ġelat fidu. Iceberg. tkellimna mal-mara tiegħek u hekk. U koll. Eżatt. U tinstema vera. ħatajd li mort maħħa u koll. Le. Le, minix daqshekk past. Tixti, la l-oħti, la l-mara. Tisfidanix. Fidanix ta' tisfidanix. Jgħu ġu għed blanuċċali għalli. Ġibdina għajdek, La, l-istaħat tuwa ritrat Madonneja ħankomplu. Ħallini no pjaċir. United, tinsiex. Għandi l-United imma ma'kom, I'm getting excited. Il-mara tiegħek ħalluni Nilqawkom għal Bite to Bacon 2.0. Sandman. Il-mara tiegħek vera tinstema eżar minnek. Inti. Tinstema eżar minni. Tinstema eżar minnek. Ommo li għam jien Celine najtela. Għax tant għanda lejna għek. Tinstema eżar minni Bismajni bis. eżar. Ma ġviri mux problemi fajnejk għandek bis anka fudnejk. Jista' jkun. Le, hemm xi 8 xhur diskrepanza bejni. Biss, istewret. Ikbar hija u le? Ikbar. Estja? Ikbar twila da. Sibtek sugar daddy li, lekos. Kont. Konti, Sugar everything. Sazin frabben. Diabetes master. Sugar daddy kont. Għaltinna li inti bla xaba ek toħroġ kull jum. Uj, mux kull. Teżagġerax. Mek għaltinna. Id-dum barra. Kem liktar li dum? Tinna l-bira konsa tlieta barra. Sal-ħamsa. Mux sal-ħamsa barra. L-el kienet propja, kont naf li ġejaw. U believe it or not, mux biex nimpressjona u din il-kamera. I was looking forward to this. Mill-ewwel darba li rajtkom li għattilkom li taqalu li La, bikom. ma stajx torqot ostja. Le, mux ma stajx. Apparti li l-danaf. Ma insomma, anyway. L-ewwel darba li rajtkom xtaqt li niġi. Għax jien daw l-affarijiet veri joġbuni u kif għattilkom aktar kmini. Kenna bżon Malta xaġek. Fucking finally. Personal good taste. Thank you. Ġiverina jistaw jikritikawni, n-nis jikritikaw li l-kom, dejjem ħassib oppozizjoni ta'mel, x'ta'mel, u maqdru li d-diski tijaj u l-isem tijaj. Imma, dejjem ħassib xaħat kontra, ma jeni għaxbuni dal-affarijiet u kellna bżonnum. Il-bieraħ għat mux ħanoħroġ biex illum niġi fresha u eventualment slidinna kopja bibtana d-darin illum ma jiġu. U għamilt minn kollox biex ma jitilqux mid-dar. Literalment, għaw ċertu nis li ma jisir ċertu ħin, għajlek namillek kafe biex titla, lejle likir. Ejnħdu likir, jina għandi bar id-dar, għandi bar kbir, sabi. U provajt namel minn kollox biex nżomma, mi ħanorik dal-klip, insomma, anyway, hotel. Darek. Believe me, arani ek. Kif jgħat palissa memx. Immaġinani b'dik. Kem doq barra? Kem
id-dum l-aktar meta toħroġ? Għax pertiġi darba. xtejli I mean darba. Darba li jett niftakar nsemmi. Għalt l-għada u nsejt fej ħadċawer ġiviri. Ma tħalx ħadd ix-xawer. Ma jien dak it-tip ta' bniedem minn nieħu pjaċir. Anka u naħseb qed tindunaw li l-programm nixtieq li jkun 4 sigħat. Meta nkun qed nieħu pjaċir x'imkien. Imma tiġbed bil-fors menna. Kif jista' jkun? Alla seq waħda fil-qabara għaddu dak id-dewmen kollu jena kif id-doqqossatejn id-danon. Ta' għandi siq waħda fil-qabbar, mela nixbed nispiċċa bit-tnejġa waħda. Ma parti ċajt. Jieni jekk inkun qed nieħu pjaċir x'imkien, ma nkunx rida tispiċċa l-ħaġa. Jekk inkun qed niddejja għal make sure li nġib skuża għas kien ċempel il-papa biex nitla'. Jiena vera nemmen li pereżempju x-xogħol xi darba differenti nexxin. Anka tiġi mortiġi nkun miżlieder jien mal-waiters dawraġ. Eżatt, tu sneaky. Jiena nixtieq xi darba nkun ix-xogħol. Nixtieq ikoll il-bajt nagħmilha, ġest ma jkollix aptit, tun ġest naqbad naħra taħti. Vera xi nagħmilha. Ġest timla diarreja, tgħidlu l-boss, ħajkoll il-mur. Biex Mela, u l-boss, u inti taħra. Għax il-boss ħajdlek iwa. Bdejna episodi, ħara. Ma saċte, ma saċ musa t-vintalu l-boss t-għajdu. It's proof, kont marrit. Ma xaddu x'jaqsam ma dal ngħidu. Għax qed jgħid jekk tixbax imkien titla. Allura qed ngħidek jiena m'għandix darba nixtieq, pereżempju hawn jekk jiena m'għandix qed nitkellmu. Jien fuq kollox qed ngħidlek issa, jekk jiena dar fuqek ġifieri. Jekk jiena għandi abtit nitlaq minn dal-programm u jiena naqbad naħra taħti. Daqshekk għandek kontri għandek abtit titlaq minn dal-programm. Le, mhux minnek le. In ġenerali, this is a hypothetical question. Ħanitlaq lej. Alright, kompli. Daqshekk bek. Bil-fors, jiena le, ġas kurjuż jekk taħdim xew le, qatt ma provajta. Naqilbu s-suġġett. Minuta, li ma nkomplu minn. M'għandix idea, naħseb episode 2. Imma inti għandek, inti niftakrek, ilek ma tkun bihom, ma nafx hekk għadhom x'għandek. Il-bajt. Inti niftakrek balla ritratti. Balla tħallihom dak il-bajt għax ħadd kissirhom nos jaw. Mhux ħadd ma jidrux. Inti niftakrek kollek balla ritratti bil-pitbulls. Mhux vera ma jagħmilx il-homework ta'. Jena l-qot nistudjak laqas li inti xi Mhux pitbulls. Ma biex pitbulls. Hooligan, Bull terriers daw. Bull terriers. Bull terriers. Mhux xorta. Ewija, mela. Great White Shark u d-denfil li konna naqraw l-iskola l-istess. Għax di issa ħarġet apparentament illi il-gvern issa d-deċieda. Illi ta' faxini? Ma nafx. Basta il-klip. Il-klip ta' razzezz daw il-razzezz li tafxie tisemmi daw. 21 senilu daw. Iwa, ma forsi l-opinjoni tijek. Srib, nħobbom l-annimali kolla nħobbom. Għalek nħobbok ħafna li l-ek ma partek. Iswari, di ħarġu għalli pitbulls u daw l-angry dogs tipo. Issa ma jistawx iġu ma jistawx iġu, tikunu nutajt bil-fors, ma jistawx iġu. Le, mux jek. Ma jistawx iġu krossjati, per eżempju. Mux ma jistawx iġu jamru, ma jistaw. Idu jkunu bil-pedigree. Eżatt. Ma ħaġa tajba li r-razza zomma pura. Imma hemm xi ħaġa, li jekk jagħmlu crossbreed di issa l-gvern joħodhom lok jitfaħħom id-dogs home. Issa inti id-dogs home hemm ċertu limitu. X'għamlu mbagħad? Iraqdu għam? Xieġifiri, ħajlu kittepu iraqdu le? Ek ħajibdaw jamlu, bis-serjetà. Allura mela nistgħu nodu sejrinek u ngħidu nagħmlu abortions. Ejja, ma hemmhekk ħajamlu. Ma tannejku. Taqbel ma ħaġa. Għala x'inti pastardjat? Ngħidlin pastardjat, imma ma tista' minu Alla jieħu ħajja men. Ija, ma l-liġi u. ċandu xjaqsam ġifiri, allura xommok missierek kellom lilek, allura mmur missierek jaqta l-bajt. Zobdara, let's face it, issa, il-pitbulls u l-bull terrier, da fucking klip koroħ, men. Koroħ. Jahżar, wiċċu maffiċ. Għawaj. Alla rasu kbira. Jissu għemmi benzina, int, min int biex tajjar iġħat tigraħ? Ma tux kolli opinjoni, ma ma tistax tajjar iġħat tigraħ. Infatti għakal l-lebi benzina, ħajraqduħ, smajt. Li l-ek għal simek, sax mux ħajajd li, da single.
Single da. Le, da bit-tfal Bizzawġu kollox. bit-tfal. Allora, ġifiri, allura, għax il-mara fanzjatu, il-mara mux sew. Ma sibta. Iswari, weja, benti, iswari. Kif iż-zob, jirna xilek tħobb kelb, dejjem inkazzat, dejjem. Kien iġu fekk. vera tħobb il-klib biex joġbuk il-Bull Għansemmija Terriers, jien darba. Oħti. Għansemmija jien darba. Għandi erba ti klib. Erba. Minn daw tal-but. Isu farfett il-lejn fuq erba saqajn. Sewa. U di nissa Devil's sifra Rejects, u għamilt inni dal-axħar 3 mur id-dar nalfila dal-klib u plastik għanda xit minni nasfu. La. Għalnini, bro, għalnini. U dal-klib jifirħu mal-li jaraw. U jabdu jajtu. Ek, il-ħin kollu. Da ek bis jamlu. Fihom da sek. Widnejom ikbarmu. Wiċċom zaħirek. Eża. Tant jifirħu bik. Li xen tħalt. Ġviri, din nistan jien. Li trid. Għawnek, għara. Bil-malja. Għara, tara di. Jikdmuk. Għidimni. Tajja, fan dog. Allora ma Traqtu. Taf xalti Daniela. Taf xalti Daniela. Dak xifraħ biex. Mela li kiku dejja tu xamilli. Jena ħejdi għal-mara meta nsawata, għaxet nifraħ bik. Nieħu dal-moment biex najt. Stenna. Ejdi dajkju. Ija. Nieħu dal-moment biex najt le għal-violenza domestika. Proset, mnalletta inti għax. Ħanamlu għaċara. Jiena l-mara għatma missejta dak il-mod. Bil-kontra iju. Bil-kontra kemm id-dabba. Għandek It's ritrat. alright, it's accepted, imma għatma dak il-mod. Għandek ritrat. Il-mara tijak ma Ma tifimx għandek bil-mal. full. Ma tifimx bil-mal. Għandek ritrat. Grega, bro. Grig, le, mandiċ. Tara l-mara tijak. Ma għandek. Kellimna ma' Fraben. Ġajna fuq il-klip. Għajja men da frabben. Ma ġbakx Fraben. Jisu Adolf. Parti kbira minn ħajta. Parti kbira minn ħanafu li jweġġak nafu. Le, jien uħġu. 3 għaqbat i-gargarizza. 1, 2, 3. Isa Spencer, i-gargarizza. Iktar, Isa Spencer. Iktar, ma tini ċans madonna xejt il-finale. And go! Oh, bravo Spencer, bravo. Isa Spencer, ħanara, minu good boy. Minu good boy, Spencer good boy, Isa Spencer good boy, Spencer good boy, Spencer. Ġiba Spencer, Isa, ġiba. Mux ek, ma tlekx ġiba ek Spencer. Mux, le, stop it. Mux ġiba ek. Għaxek għadni kif xlibtni qalbi, Isa. Eħi tistenna, Isa, mur ġiba Spencer, Don't worry, police, dawn it-tfal Ukreni li tilfu darhom minħabba l-gwerra jinħobbhom bla qis. Jinħobbhom bil-lejl qabel ma norqod, jinħobbhom filgħodu ma ksur ix-xemx, kull ħaġa tibda mħabba sotu sittarana l-kunvent, kulħadd bil-kamp inqajjem. Taħsibna tħanna mal-iskawts. Thank you, sir. You're welcome. Smajtux għallek, Savitska. Din il-logħba tad-dogi wkoll kont nilagħba mal-ħuligan ta' sakemm fis-sena 2000 il-Vatikan ħarġ direttiva jwaqqafna milli nagħmlu pyjama parties mal-abbatini jara tajli xejn ruħi qabel konna ħafna aħjar twaħħal fl-abbati u daqshekk waqgħet hemm. Illum Facebook differenti. Ma fermajx jiena. Biss nagħmel fake profile kull 3 xhur. Nikri server Cambodia u mbagħad biex ma jaqbdunix dejjem nagħti d-dettalji ta' missieri ħallek imur jiġġakkjaw lilu tant għandu d-dimensji iktar minn goldfish bid-dimensja. Tidder inkwetat, Huli. Semmejt id-dimensja x'missir bid-dimensja. Le, mux għalek. Vera, le, Le, mux għalek konnet nereferu. Xajnek. Għadġiem. Le, kienet jgħid tal-missier u. Il-missier tal- Vera? Le, it really was not intended jek dak, vera. Lu, għaw, le, jimma nħuġ għalija. Lajdi xtajdi ma nħuġ għalija. Joke about. Pero, Directly. ir-realtà tal-ħajja. Kif islop assumejt li għalli kima miex publika di, inti jett namela publika issa. Jgħid lix ma milx riċerka fuqek. Again, ma milx riċerka fuqi. Again. Missiru għandu d-dimensja, għaj. Le, kont fuq programmi lux li kien vera b'saħħtu. Le, ma parti ċajt, meta unfortunately
vera. Shit is what it is. U jien dejjem niġi ma' missieri meta kon żgħir ġifieri. U xin indonajt li missieri għandu bidu ta' dimensja dak iż-żmien. Dejjem kellu xewqa li nagħmel song. U missieri kien vera proud bi. Allum il-ġurnata qas jarafni. Ma kien proud bi li dak it-tip li jkun jitkellem ma' xi ħadd, l-ewwel ħaġa li jgħidu Mr. Hooligan. Jasra. U għamil żmien ngħidlu pa. Ikun hemm xi ħadd jgħidlek inxalla bibżu. Imma he was proud. U kien jagħmel għadek. Joġbuni d-diski tiegħu ta' ma l-ommu għamel diska mhux lili. Imma meta eventwalment dejt ninduna l-missieri għandu problema. Ma nixtieqx li l-programm imur hemmhekk ta' ġifieri, imma il-podcast. Yeah, il-podcast. Skuza tu list. Għalli ma importax, it's interesting, this is interesting. Tibtlu diska. U semmejta tiftakar pa. U semmejt dawk il-memorji li għaddejna fl-imkien in a nutshell. Inta li ma tuħux għalik. Doqqx. Ma tkun fucking bastard biex għandek missirik bid-dimensja u tissemmilu diska tiftakar u stjaħba. Dan għalih kitibaw. Imma jiena ngħidu. Le, di naqtaw. Le, xtaqta. Jien ta' fala neħħejt il-nuċċali. Għax jien għadni ma' firmajt il-wejver. Għal-kuntat fiziku. U meta taraw neħħi il-nuċċali. Għajibda l-kuntat. Għajt il-hooligan ser isir bħall-annimali. Le, għaparti ċaj. Għamilt il-song tiftakar pa' biex missieri meta jisma dik id-diska. Forsi jiftakar dawk il-memori. Issa unfortunately immur ħdejh, jisek mortenti għaw int ma jarafnix. It's sad. Ja, aħna d-dejna minna, aħna kanna fil-familja. Nanna u koll l-istess kienet. Nanna u koll jenek. Kienet is-sawwa tal-ommien nanna. Tara, ostja tmur taħsela dika xommi, eżat. Xtaqna kien is-sawwa ta' ġviri. Għax kienu jmurru jaħslu. Omma kien tmur taħsela u kif ovvjament ħat nezzaħħa. Kif ħuarju. ċapċapiela. Darba ta' wahda bil-ħarta dawritula u ċaġviri. Isma, qabel għanna l-għoba. Għanna il-buna għazata ġesiza. Għanna l-għoba, pero qabel. Just to let you know maħċalija. I mean, come on, naħna ġifiri, as if it was kif. Ħares lejja. Malintention, kif. Le, ma kien. Malintention, tipo ta' bettija. Malintention. Ma naħsibx li t-sisti bħala kelbek. Malintention, le, xej. Ma t-sistix. Malizzjuża, ma kienx. Ġifiri, inti għall-Inglis tijak ti Korean Mexico. Jax tajjeb. Jena fl-Inglis għafna jgħal minnu. Bil-Malti nafet. Imma flok heard jgħidlek heard, per eżempju. I heard about. Għatma fucking ma kienx l-Australia. Ma dik accento. Accenti. Ma kont l-Australia, inti. St. Edwards kont, college. Kważi l-Australia. Malti mandom I didn't know. No, maj. Yeah. Jiexin kelli l-mara mill-Australia. Carry on, laugh. No, naj. Naj. Xini di? Għajdlu di. No. Naj. Għalla ġermaniza kien. Melissa, sorry, ma kien nisemmija di. Faqaħilu, xini di? Di, qabel del-loba kan għalluna li provaw jisir u Spanja. Xġara di? Xġara tal-Spanja. Nimme għalilek. Il-mara. Saqsani xfej għalitili. Għalix? Mela. Fil-qosor niprofa. Għax naf li we're running out of time. U biex għatlek we're running out of time, xlejt xallax. Le, konna din Spanja aktar kmini. U xissija 20 ekta fil-ħodu għanna diħlin id-dar, jina tħani għafin pejjeb sigaret. U dik għalt li jitla pejjeb ġatterazzin, kien appartament. Għattila li għattila ħanuqtaw, ma jien għattħanuqtaw. Għax kien embar dej fej konnet neħxu. Unniħodrin kem dik tilħaq torqot u namel. Eżat. U konti għadna l-mobile. Ġaqed najdilkom ma zerqulix. U ġaqt nej minn nis fuqi. Għabdu jpallaw bl-Ispanjol, miħaj. U indonaw li minn Ispanjol. Daw jiffixjawni. Għattilom għame turist, għattilom bħal speċi. Għax bdaw saqsuni minn fejnin, tumbat, għattilom minn Malta u Malta. Wow, Malta, beautiful. Kienu xfif għadhom zarek. Kif għobbon frabben.
pejjeb da sigaretta, tilhom pejjeb da sigarettu nitla d-dar. U għalli, insomma, għalli ċaw, u ġi biex jħod li bidi, u xinġi biex jħod li bidi kelli ġakettek, puffer jacket, u tfajt il-mobile u jena u għamiltlu għalli li, għalli għonek Spanja differenti nieħdu blidejn, u tanidu l-oħra. Prova jaxxi, la t-tċili, jazin. Ġara. U jena tajtu di, biex jħod li bidi. U immaġina, da battu, sorry. L-għen tijaw jitfaxu li maħal. Da battu tfajtu għaw ġal-ġaketta. U tajtu biex nħodlu bidu, għalli tlaqlem. Għalli le, għall-Ispanja bl-oħra. U tajtu di jien, dawar idu miħaj. Għalli ħanalmek bħal speċi handshake Spanjola. Dawar si u di tafaxħa miħaj. Ma bejsa għajja. Li bax komplikazzjonijiet. U bida jaqbes. Jena dil-puffer jacket kienet miftuħa. U bdejt inħoss il-mobile jaqbes ek miħaj. Kelli drink biex nkunet najt kollox. U xillestejna dil-ostrina handshake. Il-mobile ma sejtux. L-axxiek. U għalla jista kollox, daw kienu t-nej ma jibbu. Għalla jista kollox għandi video għaw mbat norjolkom. Xin inżil tek, bħal speċi saqajet nej mal-art. L-mobile. U xtaftu mill-ġaketta għek, għaw, mux ġaketta kellu ħudiju, xtaftu għek mill- U dak il-ħinek ħarġ li dak il-ħin. Give me my fucking phone! U dam il-għodek, baqek, kitċassat. Give me my fucking phone għatlu! U ek, għajab dal-mod kif għedna melissa. U li jħor, jien nifhem l-Ispanjol, ma nitkellmux fluent, ma nifmu sew. Give me my fucking phone, ek ħarġit lek b'Ispanjol. Give me my ek, kif għamil tissa. Għax il-daqet naraħub mejed biex inti hiddeċ mita kollox, anyway, jimmini ġemmin minn manteħ iktar minn fraben. U dak il-ħin, liħor għallu tijulu għax induna, bl-Ispanjol. U jenad xin kontet inżommu, bdejt nibza li liħor, peress li ma kien fiħ xejjat, istada jew joħroġ ximus. U jnegġiznem il-ġem. U liħor għajdi kif ħajahrab, kif ħanirħu jien 94 kilo minn kif ħanġru għara dak. Ma tlaqtux, għat jiġri jrid, fuck it, u għajja menna, għandek mobile ġdid. Mux ek tawlek spiċċaġi. U dak il-ħin għalli it's a joke, ħarġu mill-bot u tajuli men. U ma tlaqtux, dak il-ħin moħħi ħadem. Għanġa mur f'posti. Agreed. Dak il-ħin moħħi ħadem għal iġbed video miegħu dan mal-ieħor, għax liħor bidja li għajja mur id-dar kienet ċajta anti ħatta ħazin u għek, zob kienet ċajta xindonajt. Le, mux ek, le, fox kemandu. Fox il-familja tijaw. U dak il-ħin, ek, batt il-mobile ek, uġbit. U bejt neħu pjaċiret, nixbet għattax, ma jmurx jiġi jamlu l-vendikazzjoni mal-flet, jew nkella. Pintek, kuntaf minnu għalina. Jieġu għada, u jkunu grupp, u jisibuna. U mort happy jek ma jfon mal-mara, għattela, u daġġem jgħidil, daw għed nġbidlu l-video, dik fetħit li l-bib, għax daqqitila l-ampina, għattela ġbidlu video, ta' biex narfu. Għattela dak il-video li l-ek jinkrimina, għattela għalajn, għala, għax dejk najdlu, scenarju l-ek, tistattellaw. Your friend, I cut his fucking tongue out. I kill him! Dak il-ħin. Umbat maridar. Come my friend, I kill you soon, come my friend. Umbat maridar u kiteb diska lil-mulej. Mela wieħed, nej, tlieta, tlaqna, kbir mulej, tina dak li ħaqna. Dik, umbat. Maċin najtih li ħaqqu da. Il-monument ta' ħalluqa. Immarritik moħok li lek. Xoħtok. Isma, ħanilabu, x'ħanablu? Għanna loba li. Isma, ħajibdaw il-United, bat l-nifla. Jena rawlu. Jwari. Minuta, itlob il-reġija, itellaw ritrattu. Mandikx permess, nasib offendieta koħtok, għara ma Għalissa, le, għalissa memx. Għalissa memx. Użal frenza, Huli. Użal frenza. Ejja. Huli, Jerry. Huli, Erda. Huli, Daħħa. U għalek namel suċess. Li għajarni bihda, għajarni bihda. L-aħħar wahda ta' fraben. Jena nixrob il-Kuli!
Libba xejn. Tuli, sponsor ġdid għal Bite to Bacon. Ħanilabu loba. Ħanilabu loba. Ħanilabu loba. Isma' ħanilabu loba. Di isma'. Għamili li bħal xegi, inti dilettant. X'inhija? Ħanilabu loba. Ħanilabu loba. Zopp antipatku għalmen. Għedni u bieġi. Sidu siġu jħora, għan ibdan ġimmaku. Issa tistek trid. Nistaw. Space well imma. Ejwa ta' Mux ħażin għaddejn. Il-pejsas ħajkolli putruni. Jien għadni bla xogħol. Tox tinkwieta li għadek bla xogħol, ftakka li Malta tagħna l-kull. La, jien għattu bifed program it's gonna pay very well. Għat titlaqt l-familja u l-spejjes ħanifrankom mod eżagġerat. It's gonna be fine. Illegal fees indaħlhom spejjeż. Nistan, jek trid taħħa dejjem. Mela. Vera l-mara Griga. Ija, mela, Griga. Vera jħobbuh minn wara. Le, tijaj le. Tijaj le. Lalla, xejt luħol most. Tijaj le, tijaj le. U għadni ma rajtix. Il-lejla jien ħanamil riċerka. Oħra ma waħda. Il-qoddim namel podcast jien, u nistidinkom it-nej flim. Lalla, kien jisabiħa di. Il-qoddim namel podcast jien, u nistidinkom it-nej flim kien. Biex norikom kem jien nittin, xulu jajduli jisimni Johnston. Xalli, ismi inti ġiet tħopplanali. Unfortunately, ma nsibx fejna. Ma tħallik Ujn, da xej. Mdaqqas? Ma għatma miltu? Ma stajdi għaxajna jax ma bistinnu ċali. Għajdinna, għajdinna, tipo konna minni għam Armani. Armani, il-lejla l-miaw. Għax hemm transition il-band jiena mbat Armani. Nawguralek. Nawguralek. Anzi hemm band bejnietkom. Jinġi li kont eżatt waraħ, you don't want to be. Le, m'hemmx bejn jiena bej il-band u Armani. Lost Sessions Venturat. Għanna din il-loba, jisima The Odd One Out. Ħanalabu loba. Issa għanna dim, ħanispiegaw l kif taħdem. Mel inti għandek għawara, per eżempju. Toqqab da hooligans daw. Hooligan supporter, sawa? Inti, sawa? Ultra Taljan, imma hooligan, xorta jieġi. Ultra. Odd One Out, who's the Odd One Out? Jien. Eżatt. Għalix. Jien l-unika hooligan għacċettaġa ground. Le, daw Peace, motherfucker! Inti, għax, inti mintix vera hooligan. Mintix vera. Issa, poġġi bil-għada. Poġġi Hemm ħafna iktar. Għajdu n-nuċċali tijaj. Għajdu n-nuċċali. Rajni. Minuta, kamera, reġija, il-reġija, għara n-nuċċali tijaj. Mala ġifra Filini! Għaj, leja, għanni bisħu. Ma di-bicċaq mizla. Għara għanam l-uħra, ejja, s-sa t-telab maħna. Sa għadek kienet bħal eżempju. Tajta kważi, għara, għandek il-John Malija. John il-King. Hooligan. Kważi l-istess ġaketta. U Mara. Bil-present. Minu l-Odd One Out? Minu l-Odd One Out? Il-Mara. Le. Dak il-kas inti tiġi għax l-oħrajn it-nej l-oħra jafu jirrapjaw. Oh, kif? I like this. Oħra. Fottejt li drink imma insomma. Clown? All right. Oh my God. Il-Fraben? Again. U Ashley, dana. Ashley! Tafu? Bomba. Ifemni, jena nsegwi li l-kom iktar mill nsegwi ċertunis. Mela daw minn hemm The Odd One Out? Il-clown. Le. F'da kas jiġi Ashley għax it-tnejn l-oħra jdaħquh l-alla. Asma, ma nistax naqta wahda jien, ġiviri. Imma minuta, nidħol fil-filosofija ta' moħħi. Il-clown, mux għax clown ħajdaħħaqni, dat għan-nofs, dal-barri daħħaqni. Liħor, ma jistax jara burger, daħħaqni ħafna. Ma dak il-punt għadden naqbdu meċli f'dak. Naqbdu meċli. Għadden naqbdu li ju ma jdaħħax. Eżatt. Għannek. Għannek. Ulle, nħobbu, man. Xalla z-zob, naħna noboddu. Aħna netejku bin-nis li nħobbu. Eżatt. Mela tħobbu. Tibla f'son kombija ma Zguru, mux ek jamlu l-ħbib hu li le? Zguru. Tiltuni bil-ġu ħajdulu min-nis. Ilbes il-headphones.
Mela, John Malija, Erġajna. Ġajna. il-Hooligan, Oh my god, l-istess ritrat. u Jay Joy. It-tlieta bil-ġej. Good answer. John, imma John, mhux hekk. John. Imma minnu l-adwana? Minnu l-odd one out. Ġej, ġandu l-berita. Le. John Malija għax u beza jiġi fuq bajtu bacon. Ma ġiex. Ma Student ġiġu u. beza. Ma jrix jiġi. Le, ismisman, jinnafu l-ġon. Naqa pressure, u jiġi. Resta namlu l-pressure. Debattu l-frappen. Għankisru l-fjus ta' Malta, jalla għandu si għapjaċi. Ta' najt il-kelma jiġi jien moħħi. U by the way, John li bezberita u kolla. U li għabar għafx iż-zopra. Baxid ħazin. Tella li jmiss. Mela. Pitbull jew Bull Terrier Le, da Pitbull, da Pitbull. Uija mux xorta ma. Bull Terrier ikon wiċċom jisu għanżir, ek. Uija, Pitbull, naħla, Naħla. Wirdiena. Int bisseri, da dik wordina. Uija, Dik cockroach, Beetle, whatever. Beetle. Kemm int ignorant. Volkswagen di. Volkswagen, sponsor ġdid. Dik propja Wirdiena kella tkun. Tmenin el-foħra, tmenin el-foħra daw, eh? Tip ta' verdina. Ma xirrit nażel issa. L-odd one out. L-odd one Which out. is the odd one out. Il-kelb. Rajdix lex kanal li tazzi, sena. Le, miex il-kelb. Il-naħla Għaw xi tazza vojta. il-naħla u jadi odd one out għax it-nej l-oħra l-aħjar toqtolhom. Kemm min tannejk. Skont il-gvern. Kemm min tannejk. Għax dak mhux pre-breed, skont Jien il-gvern. nerġa' nintroduċi l-pina kapitali ħabba da. Għalix għacċettajt l-għamela din-ċajta. Għadi, bla sens. Yes, well, let's Oh, do it, wait, bla sens. it-trej l-oħra. Oh my god, oh my god. Inti jett tistanna xaġa bis-sens minn għaw ġifiri, ħana ċaraw l-affarijiet. Leħanajt, I was looking forward to this. Eħe? Muħabba dan. Dibbidlu l-affarijiet. Mela, Ejja. Anka semmi l-kelma affari, niftakar. Ġili għajdulek, dik il-mara bl-affari, najdila, aħjar. Il-bambin jala bib u jiftaħija. mela, Da bl-affari, da miftuħ. il-uniferuċjat. Oh my god, dan raġel. Raġoni. John Soda. Il-lum fuq il-John ġej, Ejja. John Mallija, Vera. John Slim Farrugia, Il-uniferuċjat, Assisi u John Suda, minnu di odd one out. Mela, l-ewwel wieħed il-uniforċat. It-tielet wieħed il-uniforċat, it-tielet wieħed ippatentjat. It-tieni wieħed odd one out. Il-qassis. Il-Assis, bravo. Proset. Bravo. Ma ta' falxiex jew le? Raġuni? Da mhux il-jum, da Le. attus. Il-Assis u Tak għaddi. attus. Il-Assis u għaddi odd one out għax ma l-oħrajn tista' tadfda tfal. Libis. Għanna Mela, l-Alla, Alla. l-Ġesu u l-Joseph Muska. Di odd one out. The odd one out. Nassib l-ewwel tnej. Le. Le, di odd one out. Odd one out. Thank you, PJ. Di odd one out. Ifimni, mela najt Joseph għax l-oħrajn relatati ma' religjon, le? Le. Di odd one out u Ġesu għax naqren as minn Joseph u Alla. Għax pala ranking għek jiġi. Pala ranking, l-ewwel Joseph, Alla u u Ġesu. Imma stenna, Joseph bil-ġej, Ġesu bil-ġej. Isma, Alla bil-le, Alla bil-lej, le. ma bil-Malti. Bil-Malti, Alla. Isma, ta' tini naċas. Le. Xaddek. Ġandek, xaġġi. Illi ma jħroġ glok, ħaj sparare. 45, PJ. l-aħħar wahda ja guys, għalalqu. Ma smajtux. Issu dak li kien jagħmel reklami tiftakru? Eżatt, Taljano. L-Alla, John. Ġejja. Mela dandu fetish għal oħti, fetish għal oħt John, fetish għal John. Oh my god. Megs? Oh my god. Da xinu da, Megs. ċamil timma. U ġejdi. Oh, meta għatawlek, morti Turkija tal-istunku għatawlek on. John Malija.
Jednak. John Malija, Max, jew JD. Please, billi tawluna oħra l-program. Nibżax. Spiegħna għadda kirrit. Dak il-ritrat kien, dak nasibitxa minn video kien? Mill-holiday. Holiday sabiħa kellu. Il-passaport ta' JD dak. Minnu l-odd one out, minnu l-odd one out. John. Għaliex? Għax it-nej l-oħra ta' nejk. Le. John war risposta tajba, ma proset. Yeah, John! Maduf! John, għax kxilek loħtok. Għanġan ġempilla, man. Elleba kolla ġostja xidwejja. Xidwejja fikom. Jek terġa ma tirrispondinix, nirrinuntaw. You denounce her, yes, I am. Sek, zaħda ma kalkulani. Għadda ċempel loħtu. Hello. Stena, għanfema. Fema. Daniela, Hey. nistan kelmek. Iwa, mela. Għaxa, jgħat ma zewġ barrin. Anzi, le, ma barri u unicorn. U għax tab wahda. Bajtu bacon, taf xinu bajtu bacon? Mela. Għajdenna xinu? Podcast. Għalet podcast biex program. Għax intelligenti iktar minnek. Issa. Provajt il-ġelat. Saqsijel għal-mistoqsija. Provat il-ġelat. Provat il-ġelat u għal? Saqsijel għal-mistoqsija. Minuta, ġelat provajt. Taħħom. Għara ma nkunx naf li provajt il-ġelat ta' JD għax niġi u nifqak. Dal-muqran, JD, mux Max, ma waqafx jgħid fuqek. Saħjar. Le, minuta. Inti mort kellek xtaqsam ma' John tal-IQ? Le. Ja, barri! Tiġi fuq il-program stedina. Tiġi fuq il-program Bajtu Bacon? Mela, ma għarriġi. Minuta. Mela, bħala mħabba taħuk. Cool qabel. Għax believe me, għawituk ġelat u jiklulek. U l-unika ħagġa sotto zero law l-air condition. Mistiedna, Daniela ħatkun mistiedna, aċċettat, live, aċċettat, bomba. Unbat intu għadata. Arted jax friend tal-JD. Ilu jgħid fuqek mill-bidu tal-program. U jiffantazit. Jek naħu pjaċir, meta jgħidu fuqi. Għati ċans joħroġ il-program, ħatkun taf xqal fuqek. Ara, diġa għalu ħafna fuq oħrajn, ġifiri, ma jistax ikun għar mill-li diġa smajt. Isma, biex nkun qed noħroġ live di. The past 3 days, jiena xkont qed nagħmellek id-dar. Seftilli, U nieħu ħsieb xiex. L-annimali. U x'għamlet lil-kelba? Waħda minnhom. Waħda minnhom, x'għamlet li mal-qasba ta' saqajja. Għid minnek. Ma dikax tħobni u. Fucking imħabba kbira. Nistara komparazzjoni ħdejja. Selli li għalija. Ġiba l-JD. Għandu xaġa zaħira dik dimilu. Tejt il-loħtok u d-dim kullħad ġiba l-JD. Le. Daniela, ta' Albi, I love you, bye Albi. Għandek stedin, daħħalla ġarasek, lesti l-ktib tal-VAT, it pays very well on a Saturday morning. Xinu? L-estate il-cooler, diġa, għallinħu li kelmi. Cooler, gabbana trid, mela ma tafux il-JD, inti. Bye, Albi, love you. Ciao, Daniela, thank you. Happy weekend. Fijati, tal-ostja. Family all right, intom jiskom. Family all right. Għanna l-bacon u l-bajt. Damin għalek ġibni dari ma l-ħajti ma l-holigan dejjem missi fucking xijajt. Tijala, u tekst jifera ħazin da. Bil-ġilati nosna friski u għet nixrob Whisky tista tejda ta' basta tużat tazza ta' sotto zero. Eżat,
Mela, tlaqna jew ħamorru. Isma, għanna l-axħar frabenġi naqqan l-axħar. Tal-axħar qabel ma naqlu, għax aħna ħanaqlu, issa wasal il-ħin. ħanni ġedar boħra. Mela, bil-qabżax. Oh, man. Għana sejjajt il-frabenġi. Sepu li la, għassetani u għaddis. No, Spencer, diket kanta fuq is-sit, it-taqbat di. Nerġaw intuwa, and go. Sepu li la, għassetani u għaddis. Għannu li raħjarek, Spencer, għannu li mulejġ new skola. Għana uċċu f-fumar. Nitolbu. Yeah. Għamulej Alla mulej. U dagi. Mulej Alla. U dagi. Mulej li tibda blemme. Alla li tibda bla. U tibda bit-t. Amen. Ma jistax ikun nibqa' sejrinek. F'relazzjoni tittati u tittieħu. Inti tieħu B-Street, biss jieħdu darbtej qabel ma ninżlu għall-breakfast fil-ħodu. Naraw xemlidin illum, Spence. X'inhu? Tittar Little Mermaid u x'Little Mermaid il-Madonna jaqsina ma' mimli bniet? Naf se naraw. Spider-Man 1, 2, 3. Għadek kif bad mal-uffiċju tal-Papa. Jekk tixtieq tkompli din il-konverzazzjoni bl-Aramajk, għafas il-numru 1. Jekk tixtieq tkompli konverzazzjoni bil-Latin, għafas il-numru 2. U jekk tixtieq tkompli din il-konverzazzjoni b'kull tip ta' lingwara, tista' sempliċement tmur tieħdu waħda f'sormok. Xujt nafas biex nieħdu f'sormi? Jommok qatt ma ħammidni. Moħħa biex tarak tikber u tiżżewweġ ta' ara l-lum min għadu jiżżewweġ. Meta tista' tadotta l-boys bħala single parent. Spencer tħol naqra bolt tara x'għandhom deliver minn Savio College. Easy Spencer. Steady boy, steady and go Spencer! Tielo Spencer! Meko ħajtala minn burma sotto spekju forxommu! No, Spencer! Naughty Spencer! Stop it! Vera għattu tal-Madonna? Innu għandek ħanżir tal-ostja! Stop it, Spencer! Stop it! Doben Spencer, ja! Guter Hund Spencer, ja! Zum Ashtuten da Spencer, ja! Stop it, Spencer! Naughty boy, Spencer, naughty. Isa sabi ħallija. Stop it, Spencer. Altissima, purissima, levissima, Monsignor Arċisqof. Kolossew jew? Isma, reġaw ġakjaw li Spencer. Naf levissima, Monsignor Arċisqof, għandek perfettament raġun. Dawn l-appatini laqqas raġel talla ma jsoddom. Kif ħan ringrazzja l-sponsors jien? Daw li dik il-karta. Tifferma għalli. Xejna satej. Xejna satej f'sorbom. Fej. Ejni naqra ġejdi għadbar banċej. U d-retrat, ħalkonna l-provi. Le, dan on tape. Kollox oħroġ! Naħlef li nqot naħlef u hekk imma kienet werted li taħxuli. Karriera, Isma, għodi tħabbi jent. Tafx għal dak. Min? Erġaj, naħxuli. Il-karriera. Ġeri, sinjalli għandu għada. Yes. Ma kont fenne, ma daffi. Kont niġenerak live u zob. Rajtu Nikita, ent. Le. Għax fuq il-kontrat taw li memx physical contact. Pero il-bajro Miex physical tiġi. bajna najdu bajro. Virtual tiġi dik. Sponsori, bajro. Le, aparti ċajt, vera, ħad gost. U vera ma xtaqtu xie speċjal program. U peress li forsi sidu li ftit fil-popolarità. Le, ġost id-duni darboħra. U darboħra nġibilkom li kell peress li għaw Zaqqara kif għaxmu. Ironikament bajtu bacon, jena tħanni ġija u nsib. Ismani,
Għara kif ħatmura. Għara l-avukati u hekk. L-avukati li ħajtom fuq u bat nitkelmu wara. Għal-second episode. Imma l-avukati. Nirringrazzjaw l-sponsor stana darbora Il-mara sponsor. Il-mara u l-ikbar sponsor dik tagħna bħalissa qiegħda. Alright, Max, inti kif inti Tajjeb. fil- Ilek ma Nipprovaw tifel. Għadek għaddej. Ija, ma ġviri, għaddek ċans dik il-kelma li ċans. Il-tifla kienet marida dal-axħar, sibna ftit ċans. Dik mux il-podcast ġviri. Tifraħ ġviri. Isma, zomna, inti għandek. Ma vero. Biex jessib ċans, impossibli. Zomna għalli kollok it-tfal. Meta jkolla xirieħ it-tifel u għek, innuħu pjaċira xe kolli s-sodda kolla lija. Mela, mtuħux pjaċira ija. Ġifiri, it-tifel jorqot fis-sodda tijaw, ma joqgħodx jiġi matul il-lejl, ma jkollna ċans, tifhem? It's quite Isma, normal għalina. Ma rridx noħroġilkom il-program ta'kom imma il-podcast. U hija tajjeb. Isma, Meta ħanġi u nagħmlu wieħed lilu. Se nagħmlu lu baby. Podcast. Namlu conversation li l-lu. Tajba, sa reġan nitkellmu, imnatu ċans għaxin kalla jiġi Tumas. Madonna, kollu inti. Aħna nirrekordjaw issa kif edin fid-daqqa. U daqja Issa nistednu reper għax għatma ġibna wieħed. Mbagħad nerġgħu ngħidulek. Isma, tista' tmur ġib wieħed mit-Terkix. Isma, tlaqna ħanal u vera ħażin. Ma rix nitlaq! Il-programm irid ikompli! Għaxet tajt jien! Namel l-sponsor spooner ħammorru. Biex jikwista lira kollox jgħamil. Madonna, bizna lejsir, id-nġrit fawlu l-kojna. Jala. Il-coil. Mid-coil għandhom. Sotto zero, ġabedna l-ġelati, A2Z Electronics li juħsib il- Ma doqtom xien. Inti ma għax il-majl li ġlet intuħom daw l-sponsor sebom 7 darbiet, osmija. 7. Sotto zero, A2Z Electronics, The Case Factory. TheCaseFactory.com, custom cool cases, mobile cases, online intimates, tfilu l-mikrofon, men. Onlineintimates.com, għal-ġugarelli tal-adulti, 5pointsgrowing.com, għal-pjanti ficus 18+, DElite.mt, propietajiet Fire and Fork, every Wednesday. All you can eat meat. L-erba. Black Box Pro li ħassib il-lodjo kol aħba men. Ma kemm jgħajtos. Black Box Pro li tawna l-microphone system. Ħajjieħdu xsib il-live show u kol kollox u ma thank you very much lilhom. Il-live show ma tkellimniex. Live show ma tkellimniex, ma dakka sold out bella. Aħna live show Trajtu kollox. Xi darbejja live show u koll inti. Għattini biljet xej. Nżabbu. Min fej il-biljet xej, sormi Eva. Najdet kun guest. Isma, ħanna ħajġi prepper fil-program minn fejn il-biljet bxejn. Taflet. Mux wieħed jew tnejn. U intom ġejtu għaw u għamiltu għaddejn. Ma nafx għal-fejn. Thank you call il-barber room. Li ħassimna jigrumjana u għek u għaraw daqxej il-da. Il-darba bil-linja u għek il-soltu għaw ikolli balla. Tu zaħħiġ dik il-kelma. Dawma l-sponsors tal-live show minna JD Patrick. JD Patrick lura fuq il-mikrofon fl-axħar wara stennija ta' 15. Spuna xejjej. Jalla, lejjela l-ostja. Ek jgħidin għal-mara, għajjajt qabel bdejt. Appartiċa. Għadnegija bisso. Appartiċajt, 5pointsgrowing, DElite.mt, Crazy Chicken, Focal Tech Malta, Perspigard, A2Z, Black Box u The-Case Factory. U kif koll l-ringrazzaw l-Andret tal-XV Solutions illi daw qed jieħdu ħsieb illi jgħinuna fil-live show. Illi ser issir 18, 19, 20 enut li qed ngħidulkom. Thank you lil Matthew il-referis li għaddejjem għaw jgħidilna ritratti week in, week out, ġifieri dejjem jiġu sakemm ninsa ngħidlu jiena għal xorta jiġi. Ninsa ngħidlu xorta. Għallin għazajt Bukket Fury. Bukket Fury, eżatt. Buket, smajtux għal Buket. ħajkonna ġon id-daw il-program. Għandu tikka. Nerġa' nibdew. Nilqawkom għal-podcast ta' Buy to Bacon fejda kien impuljat minn meta kien tifel xkejken. Jek semmejta għal-bacon insemmu l-bajt. Waqqaf, għax ostja veri jgħid.
Ma dannej qed tagħmel li hekk ta' bullying online. Ħamp marġin pejb sigaret. Ħajħarġi pejjeb sigaret u li nibdili bil-farret. JD. Mor poġġi fuq. Nejdu ċaw bil fuq. Kwarta segment oħra. Għalli namil li bawa vers. Għax, għalla ma nixċaw siktar. X'ma tivvintos. Poġġi fuq. Cooligan ħalla namil li bissa. Thank you very, very much. Ħad pjaċiri sek. Għandek xi. Alright. Sar il-ħin u nmorru lem. Le, X'namillek? Ħat għamil l-outro inti bajo daqsek u finished. U ħammorru lem. Okay? Yow. Bye to bacon, ngħidlek don't cry. Jiena l-hooligans se ngħidlek goodbye. JD Patrick ħajitlaq lem. Bye to bacon, Eminem. Daqsek tajba. Guys, ħanejdu ċaw, fucking fl-axħar. Fadiska. Ċaw, bye to bacon kollu kien, thank you darbohra. Lil, seħibna il-hooligan. Yow. Il-hip-hop, il-rap u l-R&B, smajnef kullin. Thank you il-patruni. Urijom il-patrun, urijom. Għawkom għal podcast ieħor Bye to Bacon fejn is-saġie Point 3. JD, Max u Hooli. Fucking insane, man, kemm aħna fucking. Nixtieq ngħid il-daw kollu li qed jarawna bħalissa. Illum light rigal tal-li ġejtawn u qabduni breakdown. Zob. Da trofi tal-li ġejt. Ħallih men, għax vera jgħid l-alla hu. Spiega li di. Spiega xiri. Zob, pox, kem għandek. Hooligan. Da, se jibdaw jihdu trofi għal kull min jġi għawek. Mux wasanna. Konna nsejna tuħi rigal minn kanna nerġan ixielu. Għandi tifla. Bata bdejna kella 6. Waslet għall levels. Alright. Daqsek, naqtaw. Le, kompli ġbed. Nishtiju nejdu thank you lil-patruni għax nsejnijom u koll qabel. Thank you kullħat minn patreon.com edin nermek tu t-support jaw il-show, ejow. Kolkom dak il-naqaftit benefits tal-edintejn l-program il-kom hemm il-bidu, guys, taħnilkom il-tickets għal-live, bellaħtu l-alla mal-lowell, fucking in 3 days, astennejni għaw. Ġeveri belħu l-alla. Bellaħtu l-belħu l-alla. Aħna tickets tal-live in 3 days, xismu, fil-bicċa. Il-Hooli se jkun parti mill-podcast li jmiss. Dan għazida u fil-waiver u fil-majnija. ħa pjaċir il-Hooli. Firmajt fuqa. ħa pjaċir, li battir. Thank you very much. Hooli, inti ħatoħroġ diskada, ħalena mill-lebessa. Għandi ħafna songs ġejjin. Vera għandek lots of list, nxik xalbum ġej ukoll. Għamlu li follow biex forsi nilħaq il-Bye to Bacon. Mela, tu follow fu socials kollha. Thank you tal-li ġejt, ħadd pjaċir għandna ħadna pjaċir li ġejt tal-ostja. Ħadd pjaċir li studentuni. Fucking awesome, big time, brother. Da jgħod li video ħajmlini bil-ġelad. Eża, the fucking wicked. Namlu għadar boħra ta' żgur. Taf xejdil għal-mara bil-lejl. Fucking ejja waħdek. Inti sotto zero. Ciao, daqsek, ciao, ritrat, eħja. Yeah. Here we go. Well, the party started as I walked in. A little bit of juice, a little bit of gin, a little bit of you and a little bit of sin. Ready, set, let it all begin. I'm a Superman, used to be a hooligan. Now I'm back again, still don't give a damn.